shines in the night for you, to tell you that the dreams you really can come true. Tinanna u għalġieħna ridek podġi bil-qeda ta' xajiet. X'tippretendi wara ftira bil-bajt, bacon, salzet, laħam, chips, u dajiet kok mhux ovvja. Xejn ngħidlek biex tikol ħelti lilek. Mhux ħelti ħadd dajiet kok mhux ħelti għasra. Ħadd mitlufit. Isma', allura tista' tgħidli fejn qegħdin u xejn nagħmlu eżatt. Iġifierijiet, laqas fejn qegħdin ma taf. Ja ħasra, kulħadd jaf fejn qegħdin. Mhux hekk ara, minn barra dak, isu ċassat miskina. Itlemma qed tgħid. Dak qalli tgħid nistejħi lilek qed ngħid. Dak isu waqgħet kommenta fuqu. Kolli ngħid, mela nistok. Kif dak? Għax bħalissa l-Milan ma jafux fejn qegħdin. Mitlu fin imsiekin. Mela, Allura fejn qegħdin? Neverland. Fi senet l-istorja Tellis. Dik Wonderland! Neverland ta' Peter Pan! Xorta, u allura sejġri eżatt. Ġejna ħanaraw sejġri. Asmar li se jsir xi ħaġa kbira. Xi ħaġa kbira tassew interessanti. Se jsir eżatt. Tali nifsiet! Jgħidli ħasra, iktar ma tufkem nervuża xi kultant. Neverland, mistenni jasseħ, storja kbira. Infatti, ir-reġina tagħna ġitaw ukoll. Vera? U allura se nagħmlu issa. Issa mmorru nistaħbew u naraw. Ek jew bek, mhux sew nikxfu għalissa għax inkella nħassu l-gost lil dawn in-nies. Insomma. Daw ta' quddiemi! Sinjuri, nitlobkom tikkumpatuha u ddukom meħba għal pantomima! Aladin u l-bella kumpanija fil-Panama! Għaxxara ġinu! Dik kienet l-ewwel band election! Le, mhux xorta? Sinjuri, iddukom meħba għal pantomima ta' din is-sena! Peter Pan tal-Gen Man! Jidħol!
in my living room. I got a mama in my living room. I got a mama in my living room. وصلت at last. This place فرمسيته يا حسرة. Tinker Ben! Peter, il-da xejn ma missjajtu. He's such an asshole. Tlabta lissa. Tinker! Nafred għaw ta' smajter! Kelli kull darba taħrab minn mit-trittar taħħa! Shame on you, ta! Shame on you! Ara, aqqas kontrajkom, xanna l-airpods! Kollu sewħi! Allora, għaraftu lejni! Għaraftu li għammi! Mela, ħad introduċu ruħi għal dak li marfunix. Mela jena Peter Pan. Nafli ħafna minnkom minn dejjem kelkom mistoqsija tambarġu moħkom. Minn du kontu daqxej ta' tfal. Minn fejġi il-famus isem ta' Peter Pan, vera? Najdilkom il-verità, storja twila ħafna, għaw m'għandix għattit nuqat najdilkom, għax għalissa moħħajja fuq xi ħaġa oħra. Ħanħallikom ħamur nfittex dik l-imberfla jien. Insomma, tax qed ngħid. Mela għattu tħallsu flus biex tiġuha, tajjeb? Min jaf kemm sempiltu semmejtu affarijiet biex sibtu tipparkjaw? Xi ħaġa mill-bar naħseb li xrajtu jekk le nispara li tixxuħat qallawna lira? Mhux ħanqod naqsbilkom qalbkom fuq biċċa storja ma tarax ara. Ħanajdilkom tajjeb. Mela biex nibdew jiena proprja jisibni Peter, Paul, Parker, Pablo u hemm xi oħra. Kollha bil-P. Iva, mela darba kontattej mit-triqet, kontattej dik il-mixja kulti għajem. U nara waħda d-dejja, u meta ngħidilkom mazza kienet, mazza xi ħaġa ta' waħda minn dak li kif tara. Insomma, kif rajt tħawtu l-wires kollha ta' moħħi mortlu warajja u għattila mazza! Baf! Waħda fil-warra għani bitċat. Inserta da daħil ġemminant il-crosscraft, ma rettixi xie affarijiet għadġan. Kella taġen fideja u ma kienieċaw ma tsax it-tini daqqa ta' taġen ġo iċċi. U jen għandu iċċi għajat sew dik kien jon osli. Taġu ċlijen marta jkollox il-Lost Boys. U taġ passata d-dewbija. U minn dak il-arba u jajdu li Peter Pan. Ġara. Se post kulħadd ħaq, għaddi kemat l-ewwel ċejta ta' din il-pantomima jien. Ġara sinjura, jew ma fimtiex, ekolli ngħid għadek bina, sara, ma jimpurtax, ħad inserħtek u femilek maħfar, tajjeb? Jien x'isimni? Peter, tajjeb, issa jiena lejka għattataġen, issa taġen din ix-xinu. Pen, mela tiġi Peter, għattataġen, mela Peter, pen, tajjeb? Fil-nija, proġett. Issa, jistgħu mux ħajkot il-ħat nizerrek jakkur ċajta, daċa mux ħabessijata. Insomma, jina neġġa u Neverland. Għandkom raġun ta' tajnu l-imma ta' mux il-Neverland li nafu, għahna kollu binitiela, għandkom raġun imma minn duċeddika u għek. X'jisima bħalissa? U għejja, it-tifel ta' dak. Iċċaqnuwa. Mindu ġiet iċċaqnuwa niekek kollox. U biex xaxxaqa ħaġa waħda mal-mepa u fejn ridet tibni kull imkien qed tibni. U mbagħad jien
biex ftaħ biċċa tiqa fil-kamra tas-solda tiegħi għalaw li fwiedi. Ekku, jiena ngħix ġo dan il-palazzini. Palazz meravigliuż. U nista' ngħidilkom li hawnhekk jien ma jonqosni assolutament xejn. Hija fil-ġenna tal-art. Imma għandi xewqa li vera nixxihom jagħmlu li realtà. Ara, jien nixtieq insir Disney Prince. Jekk ma fimtniex Sinjura, Disney Prince, jiġifieri prinċep ta' Disney. Tajjeb, iva, għandi dik ix-xewqa. Imma le, jien hawnhekk dejjem backbencher. Dejjem backbencher hawn jien. U bidda meċ perfett Imma sissa kull ma minn u l-life it-salsin Ma nafxal fejn jamlu l-jed Għatma mil-ċej ħazin Kulħat jizzu fjetta bija ċabuni teatri Imma jiena muħana għalbi Għandi ċenza kem prinċa Kristin Għaxejn u l-poza, għaxejn għan il-prova Mux għan t-kalkulawni, issa lejnu li għajni Taħtimi u ma widen għatma taw Laqwa illi u ma jgħalnek taw Naħseb issa waqsar iż-żmien biex xhur iżjed minn jien Għax sabiex jippremjawni Illi nistenna snin Għaluni li biex nilħaq Irrid nagħmel burdell Dan ir-renju mandi skolla Li jgħixu f'Neverland Imma lija dejna hija il-tawwil Għandi ċenza kemm prinċa fis-snin Irrid xaħat jgħidli biex forsi jintermexxi Dan il-mezzaq il-ketxi u dan il-darmexxi Ma nafx għaliex dan kollu ma nagħmlux Minħabba fekk jien ħossni bħal spiċċu Bid-dwejjaq l-art inħossni ser immut Għandi ċenza kemm prinċa insir Għandi ċenza kemm prinċa insir Għandi ċenza kemm prinċa insir Ekku, għallom li biex tilħaq prinċep, irrid nitgħallem nagħmel burdell. Imma jien ħasra ma naqalax, jiena nistri, anka tħarsu lejn wiċċi jibda jihmar. Iva, imma m'hemmx tagħmel, hekk iridu. Issa, naf li ħafna minnkom kollha rajtu jew smajtu bil-leġenda ta' Peter Pan. U din leġenda tqajna ma' bosta affarijiet u bosta karattri. Eżempju, naf illi smajtu b'Wendy. Oh, Wendy, l-ewwel tfajla li ħabbejt. Għamlitieli l-ewwel tfajla li ħabbejt għax wara li ħadet li ridet minni sparixxiet. Ma rajtix aktar bajnija. Uj, fittixta fuq li fittixta ta' emma sparixxiet. Għalkemm ftit ta' żmien ilu qaluli li semgħu baħbara. Għabdu għad fotti fit-taxxa. Le, miskina, ma kienx ħallina ta' emma laħqet ministru. Ejba, fil-leġenda li jagħmlu minn tir. It-tir imma l-paga ma li tidħol mhux jien. Barra minn hekk, nafu ukoll li ġieli smajtu bil-famuż Pixie Dust. Nemma samax bih, it-trab maġiku tal-Pixie Dust. Però tajjeb kunu tafu illi dak huwa biss leġenda. Il-Pixie Dust qatt m'eżistawek. Jagħmlu hekk biex ħamruna għal-leġenda biex ikonna leġenda tikkompeti mal-oħrajn ta' finti. Imma hekk
għanna trab maġiku ta' però. Użgow! Għanna trab tal-power station. Għax għawek għadna naħbu bil-heavy fuel oil. Uħi, maġiku xaħġa ta' għax erba li f-sejt minnu fil-pajpiet tal-nefs u għandek ġemma fil-sodda ma tiflax mejjed. Mux maġiku jew! Xem aktar maġiku mill-li jint fil-sodda relax xassa u li mallem jaħdem għalik bħal bal. F'kelma waħda, twaħħalulu. Ejba, umman, hemm żewġ karattri oħra li ġiet qajtu magħhom, hemm Tinkerbell, dik vera teżisti Tinkerbell. Imbagħad hemm Captain Cook, rid ngħid Captain Hook. Dak jeżisti wkoll. Captain Hook, x'kien jismismi ibul taħtu bil-biża'. Peter! Dak Captain Hook. Ħanħallikom għal ma tgħidulux li rajtuni. Peter! Taf li qiegħed ngħidlek? Taf li qiegħed jgħidlek? Għax ma smajtekx. Ej Augustus, ma smajtnix? Jew qiegħed tagħmel bħal soltu? Ifma, if-soltu x'jagħmel dak? Jipprova jiderħelu man-nies. Ara ma temnoħx waħda mill-li qal, għax dan jikdeb iktar mill-li jiekol. Peter Pan, is-seftur tiegħi. Ejju, is-seftur tiegħi biex qed tistaġbu, Iżgu, għax intom tafu l-istorja, tafu l-leġġenda, fejn Captain Hook jittiekel mill-kukkudrill. Jirranġa ruħu jekk ikollili, għax l-għadha jmut bil-kolesterol. Ejwa ħajjes, fil-battalja għalina li kellna bejni u n-nistijaj u bejn Peter u n-nistijaw. Peter tilef. U spiċċa l-ġurnata kollha is-sefter u jdur warajja. Jien, il-kbir Captain Hook. U bħalissa ninsab fuq missjoni. Missjoni li se twassalni biex nilħaq Prinċep ta' Disney. Ma dan kollu fidej Tinkerbell, jiet iddeċidi lil min tlaħħaq prinċep jew prinċipessa ta' Disney. Imma insomma, dan x'inhu affarijiet tagħkom, U intom x'intom tagħmluha? Vera ma jkollkomx tagħmlu biex ġejtu hawn ta'. Peter Pan, ejja! X'għandek bżonn, hej, għajli! Isma' nisew. Għandu jasal ħabib tiegħi minn hawn ta' ftit ta' żmien oħra. Fimtni? Vej. Allora, jien x'għandi x'naqsam, Fejn jidħol jaqsam? Ma nippruvawx indaħħu Augustus. Il-ħabib tiegħi li ġej ġewek għal-vaganza. U miegħu se jġib 7 titfal. U int trid tieħu ħsiebhom. Naħsiebhom, xa! Seba' titfal! Seba' wieħed, tnejn, tlieta, seba' titfal! Iva, wieħed ngħid 4 6 7 baħna taftot. 7 titfal. Għal-pipi ħalli ukoll da. Ma jenta ma tagħmilx pipi? Ara, jiena ma jistax kun noħsibhom daw it-tfal. Mela nsejx kien ġrarhom il-Lost Boys għax kont noħsibhom jiena. Lost Boys bħalissa. Dawk li tradewk, dawk li bħalissa tigawdu l-Ministeri ta' Neverland, Samaj ma jinteressanix. Jira għatlek li sa tiħu ħsiebhom u tiħu ħsiebhom ikollok. Isma' ħaħan saqsek mistoqsija. Allura dawn 7 titfal kollha minn tiegħu huma. Propjament l-ebda mit-tfal mumma tiegħu. Kien miżżewweġ 7 darbiet. U kol meta żewweġ dejjem kellhom it-tfal qabel. Ara votax leħ divorzju da. It-tara kemm tpalla fil-vojt u kemm jiġri bejk moħħok. Mela il-moħ għandu is-saqajn Hook. Hija ħasra. In-nisa kollha li żewweġ kollha mikolu miskin. U wara l-aħħar waħda tgħix kemm ħadha bi kbira. Allora għatlu biex jiġi għat-terba ti immana u vaganza. Ġifieri jekk qed nifhem sew, għandu 7 tfal u l-ebda wieħed jew waħda mumma tiegħu. Ej, tajt tal-kurzità issa.
Isma' ħok jena ma qtajtix il-kursa, edna storja. Esma, mela l-ura jekk lebda wieħed jew waħda mumma tiegħu minn daw is-seba' jew mhux kapaċi nibges jew għandu fil-lażajja. Ħaltijak skrafi! Kan fejn moħħok hemm. Għadda, għax il-paċenzja għandha l-limitu. U intu wasaltu biex naqbżu. Issa daqsek, imxa għandlu ġewwa. U int, Purċinell, komplix palla fil-vojt, mexxi. Jgħad ħelu, jgħad ħelu. Tal-backstage. Ixħalu l-dawl, hija x'biex nara nagħmel pipi. Infatti, Antonella, Stephen, Jessica. Ixħalu l-dawl għax biex nara. Ejja, jifħu għax nista' jmissni noħroġ fuq il-bal. Ara ma timbuttax, ta? Are, zur, are, mort! Kemm intkom goffi u arditi tal-backstage, ġejtu nimbuttawni wkoll hemm fuq, nifiltu fil-tolli u ma stajx noħroġ hawn. Issa kieku tebbajt il-libsa bil-nibi għajt, Fotu tmorru biha intom għantallu minn-warx kull waħda. Aj ma ħejba mmur kellim. Skużawni, kemm hawn nies. Skużawni taħi għax dawk tal-backstage għamlu li kull waħda tinkiteb. U mbagħad bħalissa qed inħossu naqra mitlufa għandi dadija fuqi, dadija u saħna tal-bliħ għandi. U le mhux dik it-tib ta' saħna int, kemm għandek moħħok jaħseb ħażin mister. Kemm int gustus qed ngħid. Bħali int gustus u mibrum. Mibrum jitħobbu mhux, u anki jiena ħobbhom mibrum, għax kull ma nilbeħ kollox jidħol xi ħadd ieħor miegħi mister kien tara. Kemm int gustus. Qed nitħajjar nieħdok id-dar miegħi mister. Le, u xinibdok id-dar taf x'namillek? Naqblek, u mpoġġik ċentru fis-salott għandi oħra vojta bikni milli jaruni. Ara ħalli ngħidilkom jien. Mela jiena. Michael! Tafni għad fuq il-podmus kus-sument! Skużawni, għax tal-backstage taħi tarawxa minn dun li intom biex minna il-kostum minħabba l-ħelwiċkom. Ara ħan. Skużawni ta' sinjuri, dana is-sabiħ tal-lajfux, żbalji jiġru dejjem f'kull produzzjoni. Ara, ħalli mmur inkompli nilbes il-kostum. Sa dan it-tant se jkun hawn is-seffina tal-Aqua Blue Dancers. Ejja Antonella, ħin jista' jmiskom u se jisnulkom biċċiet mill-kanzunetti tiegħi tal-pantomimi tal-passat ta' Marlin il-Ġini, Cinderella s-Seftura u Angelina r-Reġina. Narakom iktar tard sakemm immur nirranġa naqa' ruħi ħalli niġi pupa hekk. Ejja Antonella, ħibtu ħorġu! Noħroġ minn il-lampa u dana wara eluf ta' snin ċeru. Għandi sit li jidher xi ftit qalbu tajba, mhux bħal ta' qablu daw dejjem xtaqu l-mewt. Għalhekk ħabib tista' tgħidli xi trid, għax tiegħi issa inti huwa ssir. Jekk tixtieq li inti ssir sinjur, jien Marlin il-Ġini. Jekk tixtieq li inti jien Marlin il-Ġini. Jekk tixtieq li tkun niġġo palazz, jien Marlin il-Ġini. Ikkmandani dak li inti trid u jien qiegħda hawnhekk. Għandi aħbar is-sema u l-aħbar, isma' mit-tallet u mit-tassumer wan. Għandi aħbar is-sema u l-aħbar, isma'
ma tantx naf, prova joħod il-balat. Jien Antolina, xebalelija, laburista. Jien Antolina, xebalelija, laburista. Jien Antolina, xebalelija, laburista. Jien Antolina, xebalelija, laburista. Tisimni Marianna tifla ta' Susanna. U nista ngħidilkom li jien blajt kanna. Isimgħu ftit, ma rridx naqtalkom l-aptit. Is-sena l-istorja ftit komplikata. U żgur li jinser nagħmel xi pavrata. Mela kantaw u hija jintom allegraw. Marianna tibbess l-ewwel fil-bordell. Xew nagħmel kull fejn immur. Ismi tisma' kull fejn iddur. Mellawli tax-xogħol għax għandi sidi Porċinell. Imma ma jimpurtax. Xorta nagħmel il-burdell. Allegra kull postu għankelli l-kulħat. Kur kelli rrid nagħmlu mit-tnejn sal-ħadd. Ma jimpurtax jeħlili x-xogħol. Iqaswajni u ta' kuljum. Oh, mawx mis-xogħla. Xew nagħmel kull fejn immur. Ismi tisma' kull fejn iddur. Mellawli tax-xogħol għax għandi sidi Porċinell. Imma ma jimpurtax. Xorta nagħmel il-burdell. Grazzi, grazzi Sinjur. X'battika ta' dik wara l-ewwel kanzunetta. Aħseb wara x'battika ta' ħadu żeffina biex refawni. Għax din is-sena laqqas żeffin wieħed ma' kollha nisa 12. Imma insomma, mela kif kont se naqbad ngħidilkom l-ewwel jiena jisimni Marianna Digby.
hawn fuq dan il-palazz xili, flimkien ma' sinjur tiegħi, El Ħawat, u miegħu ġibna l-seba' titfal tiegħu. Iva sewa smajtu, 7 titfal għandu, u jiena naħdem bħala nen miegħu. It-tielet waħda li għamil l-intervista, u El Ħawat, it-tielet numru biħossu il-numru fortunat, u meta qalli ħan aċċetta lilek, qedlu mela fuq 3 toqgħod il-borma u qalli le, jiena mhux qed nafa. 3 is the magic number. Imma insomma, mela aħna ġejna hawn fuq dan il-palazz xili u jiena apparti li ħanoqgħod ingawdi u niddeverti għandi missjoni wkoll x'naqdi. Imma qabel ma ngħidilkom x'inhi l-missjoni tiegħi, jiena nixtieq li kull darba li noħroġ fuq il-palk tajdu il-famuża frażi tad-dejn ħalli nagħmlu naqra storbju u bri u burdell flimkien, sinjuri. U din is-sena il-frażi se tkun din. Issa jdu għamija l-taħ waqgħu mhix għaċċajt isa. Marianna Digby burdell. Digby burdell kebbisli n-niċċa u qabbad lis-sufarell. Issa ngħiduha kollha f'daqqa, sinjuri. Ejja, sinjura, toqgħodx tekkek fuq il-mowbajl issa x'mhux suppost, issa qed tara l-pantomima. Issa ngħiduha kollha f'daqqa. Marianna Digby burdell kebbisli n-niċċa u qabbad lis-sufarell. Nista' tkun naf what is all this story? Yeah, what ħamara? You think you are in a Jacinta labor? Sorry, Lily, I can't control myself. I'm not Lily. I'm Tinkerbell, ir-Reġina. Ir-Reġina tal-ilmaqijat. What? Top ġobot. Intek titkellem with the Reġina? Skużi ta' jina ma nafx Reġina jint, imma Reġina tiegħi żgur li m'intix. Insomma, jiena Reġina u trid tirrispettani. Eħe, ir-Reġina. Allura tista' tgħidli għax int ir-Reġina your Heineken. Jiena Reġina tad-dinja, ta' dan ir-renju kollu. U xogħli huwa li I observe il-karattri kollha biex imbagħad nagħżel min jista' jsir prince jew princess. U inti, who are you, Pale? Jiena Marianna Digby. Tuwina waħda jisa x'tinada ma tafix mid-dera. Marianna Digby burdell kebbisli n-niċċa u qabbad lis-sufarell. Stop it! Ma rridx nisma' storbju. Skużani li ma nistax nikkontrolla ruħi, skużani. Are you making fun of me? Le, ma tarax, imma dejjem ħana salsan. Nitnejjed kejla. Allura, inti toqgħod hawn f'dan il-palazz? No, il-palazz tiegħi huwa ħafna ikbar minn dan u very far from here. Ma toqgħodx fil-palazz tal-President, hux? No, jiena ġejt hawnhekk għax hawn kandidat ewlieni biex jisir Prince of Disney. U inti bħalek. X'inti tagħmel hier? Jiena, żgur li trid tkun taf, jiena ġejt hawn biex nagħmel burdell. You're such an ass. Jekk tkomplija, nikxifulek u jkollok tbusu. Satarli, what you're doing here? Iva, ara jaħalli ngħidlek. Tinkerbell! Oh no, this antipatku again. Please, don't tell him the right name. Tlaqta lissa. Le, ma tarax li nixse ngħidu ta' dana sigrit akbar mis sigrit tal-qrar. Issa nidħol fejn il-post li kienet hawn. Tinkerbell! Tinker! Sorry, dik li le marret. Għal-moment, sebtek Tinkerbell. U x'jagħti l-lum duk l-infern? Pupa sabiħa ħali taħsib li Tinkerbell ħalla ħares qatt. Uj, Tinkerbell minn diksta, imma jkolli ndoqlok il-qampi ma ndoqilek. Se ngħidlek xi tdoqli xkull waħda, mela hawnhekk ħadd ma' sew jew. Isma' fuq kollox. Inti min int? Jena Peter. Peter Pan. Ah, Peter Pan.
Allura, inti toqgħod hawn f'dan il-palazz? Ej. Iva. Ej. Allura, Peter, Għalli. dan il-palazz huwa tiegħek għaj. Ifimni, mux essaċ tijaj, Ġiġifieri. u għax jena wek il-bidillu. Ma tofx fantastika ħaġna. Allura, tista' tgħid li għal xi xhin semat li ħnek tinkerbel ħarbet tiġri għaj. U jenna fi ħasra, għandi bżon vera nkellima, emma kull darba taħrab li. Ma nagħtix tort ta' l-aktar jekk kull darba li tara qed toqgħod tiflertja magħha kif qed tagħmel miegħi bħalissa. Le, u le. Jena għandi bżon pjaċir bir minn għanda, u biss issa tagħmeluli. Jien nix insir prinċep ta' Disney, emma ma tridx, anzi qaltli li biex tagħmilni prinċep, irrid nitgħallem, nagħmel burdell. Burdel. Burdel bħal dak ta' Ġiżel li kienet tieħu sen fiħines farruġġa. Le, ħasra, burdell li jiġifieri kant stolp li wajjat, dak l-affarijiet. Dik ħaġa żgħira. Burdel trid u burdel nagħmluha. Imma biex ngħinek inti trid tgħinli fil-missjoni tiegħi, Peter. Fejn l-Albanija u l-Filippini? Biex għandu x'jaqsam. Ma ċerta tajb il-missjoni. Ara Peter, jiena ġejt hawn flimkien ma' l-imgħallem tiegħi il-ħawat, flimkien ma' seba' tfal tiegħu. Imma dawn it-tfal tant huma mqarbin illi jiena laqqas biss nista' nsib tarfhom meta nkunu fid-dar, aħseb wara waqt li qegħdin fi btala. Jien nixtieq li ingawdi ftit u li toħsibhom flimkien miegħek. Miegħi. Isma' ħansaqsik mistoqsija. Jew dawn seba' tfal. L-ebda wieħed jew waħda huma ta' missierhom. Din x'mistoqsija x'kull waħda għid. Insomma, il-verità ekku. U inti kif sirt tafu? Għax ngħidlek il-verità, ftit ilu li mal-lem tiegħi semmiekom miegħi, imma m'għaliex li ħajkollu minni magħhom. Mhux ovvja, jekk jiena nxirha ta' fuq il-kejk ruħi. Ara ħi, mela ejja ħalli nibdew. X'għan nibdew? Tajba din mhux il-burdel? Issa! U mela għada, il-ftira sħuna tajba. Ejba vera bil-bajt laħam sal-set bacon. X'inhu? Ek tajba l-ftira. Dan għandu xi rotanizza bil-fors. Ara ħi, Peter, ejja forsi nibdew xi ħaġa ara. Mela biex tagħmel burdel tajjeb u sodisfaċenti, l-ewwel trid tkun ix-xurtijat li jkollok udjenza sabiħa bħal din li lesti jikkoperaw miegħek. Hello, udjenza! Għalissa kantaw miegħi tagħhom biex għannejk istaw miegħi. Mela, isol waħda minħabba l-kordi vokali. Issa, għajt warajja. Għajt warajja. Le, għajt warajja, għad kanta. All right. La! Jisom il-penetraw, Bruni. Xamlu! Le, m'intix tagħmilha tajba. Uża naqra enerġija, naqra pożittività meta tkanta, ħseb xi ħaġa sabiħa. Ejja nerġa' nippruvaw. Issa ħantawlu ftit. Kollox sew ħanamlu parti minn kanzunetta. La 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 la. Burdel. Imma ħanajtlek ta' inti ma tikkwalifikax għal burdel ta' isek pastit sruħi. Passit sal-il-kotta jew tal-piselli? X'differenza ta' Għax jien allerġiku għall-il-kotta. Ma ħajġan li ta' fil-vina tal-akbar tal-bentaw. Araħi, għallum ta' sekk għallimtek. Ħammur sal-kċina, ħanitrejaq ftit, ma tinkompli darbohra. See you soon.
jaqtaw il-kursita. Il-kursita fuq il-futur. Sunzana Dorinto. Imma x'għandha x'taqsam biss is-sunzana ma tal-jett ngħidu. Ifimni, jina provajt inqabbel ma' futur. Imma ġitti f'moħħi Sunzana Dorinto għal xejn mort workshop ta' Rita Faċa xħrixt. Iktar ċoċ mill-tħajt. Min jiġi għandna flusu nisolħulu. U bil-gideb tagħna bablu. U jekk jibqa' jiġi għandna Bil-qawwi nwaħlu għawlu. il-futur bejnietna mister ma nafux naqraw. Imma dis jasbu li għana kapaċi naraw. Il-futur li ntuhom ma jasal qatt. Id-dinja li għob tkun spiċċa. Sissa qatt ħadd ma fiċna. Dejjem nispostezzi sibna. Il-matija tagħna hija waħda qawwija. Għamel sara aktar minn gwerra dinjija. Imma xtajt, Bessi, għandna xi ħaġa nieqsa. Biex nerġgħu niġu bla mit-tifsa. U biż-żożita nerġgħu nġibu. Hemm bżonn li l-tinkerbel li nsibu. Nisirquha, neħduha magħna. U nagħmlu l-iskjava tagħna. Nixorbu la temma bil-mod il-mod. Nħalluha fl-arter tot. U bekk il-poteri tagħna jiżdiedu bi kbir. Nerġa' nsir żagħżugħa. U nibda ntir.
jismawniex, jismawskom. Fimtuni? Papa, din li tiħta tala ta' tfal żgħar, tittaqtaħħa. U suppostilu li għataħħa minn daqsek. Xiktajt, papa. Sejt, tarix kaso mal-bina kif jixxajta ftit, okej? Jena vera bakru. Insomma, kemm indumu għaw? Jisu, il-ma nismax oskom, u ma tamlu storbju, u memx ġiri. Importanti li tisimaw minn Marianna. U nidlika bil-panna. X'tagħmel Adolf? Diċajta ftit papa. Isma, din tal-papa, tittijaw tal-bandejjem. Da, mhux il-papa tagħna. Iva Gustuza, allora skontin, min jisajlilkom lilkom, Mhux il-koka jew, merint kapax is-sajjer. Tara kemm mint brava. Daspit brava. Naf, anka l-mami hekk kienet tgħidli. Li kieku tim nazzjonali ta' pajjiżi huwa kapaċi ftit mill-intelligenza li għandek inti tihom nara, forsi xi darba il-pulova, għassa fejna fih, li labtu xi tlexxi matiju ma niftakarx eżatt meta, lajtu 12, żewġ tobit bejn baru żgħar, fjumej kollox. Ara veru njorranta bil-pedigri tal-klib inti. Allora skont inti, min ikun dak li jagħti flus il-koka biex tixirkom rigal? Mhux jien! Min ikun dak li jagħti flus il-koka biex jissajrilkom? Mhux jien! Hui, għara kif titkellem fuq Malta tagħna. U wara kollox, inti mhux Malta ġej biex għabbejt lill-ommi? Insomma, veru ma nafx ratlek, Ew ħaġa ignorant intu minn għandek, amor ħudu! Ġiskorċetta! Bissek titkellmu għak il-papa. Allura pa, dan muk li ġejn għandu. Minu? Storja ta' xej twila, ma darba konna l-tajna unek budina laħi. Ejdilna papa. Li mux għalissa, storja ta' xej twila. Iktar tard. Kondi ġadejt Malta, ġi fit-tex il-ħobs, tu għamil il-ġur. L-ewwel netta mhux Malta din imma Neverland. Xidra. U-t-tielet. Ara kif kellimni l-ifem takar li missirkom! Saffar! Isma, papa, allura, issa biex immorru lura id-din rridu nerġgħu naqdu dak il-żokkur magiku. Dijat xie, dak il-maġiku li kellna ara nejlena musna. Ikonna issa fuq il-gomzu ċelli, waqt xi grigalata, papa. Int minn għalek għadha d-dismi b'Malta tiegħi, għax qed nafsak! Jekk tgħid nofsek il-mora, inti bdaqqa fuq u qabel erba' fjadora ma tqumx għal-oħra. Tajjeb, għax tkun għaddit il-pantomima. U forsi dak li għandu jsir. U forsi neħles minnek darba dejjem jagħmlek tali. Ħallina ma tuffi, nagħtik qabda biex għalek, inkaxklek tu l-kurjet kollu. Demmek nimsku bil-bandira, demmek tibqa' Mawx bħalik ba, forsi ndawwa l-lira ħasra, le, ndaħħal kem xeġmila. Bet jaw naqmin se jisam il-Malti, jollu jdejku, ħanarar. Hi, nislu minni master dejtu nix li ħatara. Hi, mux ta' xieħazzom il-Malti, jax bħala t-frewġu. Nalla edha friza xkeku t-drittani bid-daqqa l-tini. Insomma, ħamur dawra maċċini, kompli braċ tinti. Da, sekk issa, għasset tabżuni l-ABC! Amira, jinti wkoll tabbi set kemm inti għani mużika li. U se tagħmilli mużika, marrix nisma' mużika bintu! Sì, direi. Kif aħna fil. Kellimni għad jinkellem kif inti mal-edukati. Xef, farid. Ħajt stari! Iba! Drittajt! Adolf! Insilli l-isfel issa marrix la xuxat miegħu! U jek jiddu dawn il-maxxini, xef, farid. Issa kemm tinseleb dinja jispiċċa ħili jmorru lemm in-nies! U l-għara għad ninsel, pas. Għadġib, papa. Tafli l-ewwel darba li għatrajtek tax li s-soltu dejjem billahi ma kalmek. Insomma,
Marrix nisma mużika. Fimtuni? Le, ma fimniex papa. Sofi, skot. Il-ħabib tiegħi l-ħawar. Kif aħna ħabib, kemm ma narak. Kelkom vjaġġ tajjeb fih, kelkom? Iva, il-vjaġġ kien vera tajjeb. Ma kienx hemm fażola bil-petit déjeuner li ma tellajtix. Fażola minn fejn? Il-petit déjeuner. Dal-petit déjeuner xi ma xinu ġilu da. Ta' filgħodu, il-breakfast. U mela x'baba xi għad breakfast jew kif tgħidha kemm għandek ngħid. Qed nassumi li dawn huma it-tfal tiegħek u xekk il-ħawar. Ekku, erba' hawn u tlieta minn. Sewa, jiena ħadd ħsieb li nqabbad wieħed minn nies tiegħi. Ħalli joħodlu ħsieb it-tfal kemm iddumu hawnhekk. Biex inti ħabib tkun tista' tgawdi din il-vaganza tiegħek fix-xini tiegħi kollha kemm hi. Grazzi u napprezza, imma hawnhekk jiena ma ġejx għandi ma' tfal. Ġibt miegħi lin-nen tagħhom li jusibu fil-villa tagħna. Taf inti kemm ili nispixxajt wadi kelli nagħbad ixar biex jusibhom hu, allura ġibt hawnhekk ma'. Dan għat jaħseb li għanna xi 6 snin ukoll ġejbin nenix kull waħda. Emmek m'għandek 6 snin? Mhux hekk għad jien. Allura inti m'għandek 6 snin. U jiena nidher li għandi 6 snin għajt. Sofi! Rezzam! Uk! Daw iż-żewġ xoxxieba minn huma. Dawk, żewġ securities tiegħi. Iddubbajthom xi sejtajn ilu. Ta' minn fejn ġibtom? Minn ġumja, x'tom made in China, kemm ma tħanni. Skużani, insejt li made in China wkoll. It-tabella jonqosa. Antibakki. Issa da sekk! Ekk inqalu nżal bismien. Da sekk ma rridx nisma' kelmara! Għaw in-nies! Urrikom tabdu! Taf se nagħmeluk? Għan se jaftit il-Marjanna għalli tiġi tijusi bomi għax għajjewni. Minni għajjewni. U jina u inti kun nistaw morru. Dik-duktur! Fejn morru Adolf? Fejn morru Adolf? Najda, mela ħanajda. Ej, ma tempu dojde. Ba, jek teġessef farak fil-bejja. Ċajba. Sorry. Għajat li sinjur. Ullala, ummi ma. Scooby! Dubi! Du! Da skulli għajjatlek Marjanna. Għawni, fu xoleri. Nista kunna fe kodet tiġara, Aj, ma mux fuq dan il-xejn nifent ridni nkun. Imma l-ewwel, għajdu waħda l-frazi tiegħi għax dan għadu ma jafix billi għadna kemm wasanna. Ejja hi. Marjanna dik bi burdel kebbisni n-niċċa u qabbadni s-sufarend. Nista nkun naf xi storbju u dan hawnhekk qegħdin għandi nies. Aj, ma jbusu li għaj daw in-nies. Marjanna! Dik taskarix li rifit! Uk li tolbok tiskuża ma din għadok ti xajda. Mela ċejta li bija. Ma xie xajda! Ma xie xajda! Ma xiex? Ma miri. Aktar għax m'għandix ma xiex fi 10 metri x'affarijiet dawn. Ara, naqtawa fil-qasir. Ħansejjaħ lil Peter Pan. Ħajġi jurikom bil-kmammar tagħkom u tkunu tistgħu tissetiljaw bil-kwiet. Grazzi. Scooby, Scrappy, ejjew la. Marru sejħulu. Il-mifefeħu. Il-Peter Pan! Troppa! Troppa! Peter Pan! Mela dak vera jesisti. Iva sabiħa, Iva. Peter Pan sfortunatament vera jeżisti. Peter, kemm dak li naqra fuq fil-kodba? Iva. Dakku, li taqra fuq fil-kodba, dakku. Iġifiri, inti huk il-pilat il-kattiv. Fil-kodba jbinġuni bħala il-pilat pirat il-kattif. Ma unek, mhix kollox bħal kodba ta' Għawek l-affarijiet totalment differenti. Jiena minix kattiv, asħuk mandi. Propjament għax tal-ekxin tqamlu ma xtrawlix waħda. Ritnajt, iwa, għawek mhix kollox bħal ktib sabiħa, mhix kollox. Minti kollox
kontra ktibta, għasli l-ek fiktib ipinġuk ikra. Miskom tistu ditqu minnis? Miskom għamiltu pari ma tax darba? ċaru kaza xallu nilisti vili. Għalko, x'naqsek ħej? Għandaħu, etna raw il-nis? Għala bezzejiet. Ara, dawn huma it-tfal li semmejtlek. Tfal? Xek tfal? Iveri x'tfal huma? It-tfal li semmejtlek dawn. Ma niftakarx ta' U kif ma tiftakarx jaħasra? Tilli- Ma it-tfal li semmejtlek dawn. Tenen għaċaz. Ħallinna ma doffri. Demmu ilma bissa punta l-platti li tinġibulu. Sema titfalat li. Seba titfal. Tfalu. Set niftakar. Jgħaddaw seba titfal ta' dak li għandu firilla zaħira. Skusi! Ti tixkasu kalma l-ħawa trita tixkasu. Għax daj ħorħob jitċajta. U inti jek mussa taqtalu bitċa. ħat qatta ġimma maqful fiċċella. Kisa! Ika moxa bita l-memma. Tam kif iti? Mela tbalajt il-missierek li taħren nizot li ġaffari. Isma, hu. Jien safrejna fien, li għatli, li seba titfal sewa. Mux seba, erba dinnaħa u t-tila dik innaħa, seba. Senna, jena tnejnet nara tfal di. U li jaw, il-bija ħrajn, kolla l-lajberiku. Patti! Dik, binti. Għamilla ġol. Adolf! Għara l-għatawa, morru sibu l-pozizji sissa għalli ti prezentaw l-kom u tib ta' Peter. Move it! Għaddit l-pozizji sissa! Għamintix niqsa minnu. Waqt, Dim Cox, u għandu help me. Xiex? Self-esteem. Self-esteem. Adolf Boners. Rini kolla bħed bi. Et nimmaġina li għattaj ta' self-esteem, mux hekk. Li għadi, għal-kunjomi. Għalmi ma femx qiegħed nirreferi għal. Naħseb li fehmu bizzeja ta' xi xed tirreferi Adolf. Postok! Għadlek postok! Sofi fakkajjina. U inti mazza ħin. Bitte! Jien ċetta tallax, u mi għajmemxek, għax nuforġuk. Meni missu! Ikun pastas. Jina snitilo, jina xiriza. Ħad massas. Issa sekk! Għandek pjaċir. Jina mira stira, iż-żajra fos l-ħwa. Għara kemm ħelwa diħu, kemm kussuza. Kuċi. Jak tajt tfaw maħalqi, nebdawle. Aziz Peter Pan, ritnejlek li kif tara tfal tiegħi ma tajx jomorruha biex jgħidu l kelma. Insomma, ressa jiena se ngħaddilek suffara għalli inti tkun tista' sejlhom. Issa Marjanna tinżel minn hemm u tfehmek da xi jfut. Soffara? Mela daw xi kliem ġejb is-soffara? Le, jien mhux ħanuża. Jekk għallek biex tuża s-suffara. Is-suffara tituża. Mela ġejba. Xiex! Is-soffara. Suffara, stenna ftit għax dina da xi waħda differenti li xekja. Mela, ara, issa li sirt nafkom da xejn u sirt naf xi simkom. Tajjeb li tajtu minna xi komfortablu. Għalli kemm intom waw, jkun naslu għattamel maqqa, mhux jien. Nixtieq nitgħallem inkanta l-ħasra. X'int li se titgħallem inti? X'int li se titgħallem? Ma jiena nixtieq inkanta bħal mama. Jekk ixek kanta, ħakkanta, għawek jien nikmanda. Dik mandaru. Peter! Marrix nisma' mużika!
Ja tfal ingirrati! Ingirrati! Ingirrati kollha kellintu! Zahra! Emila! Għala s-sena jdilkom. Marriċ nisma mużika! Fimtuni? Fimtuni? Lanaw. ġara eħi. Esma, mister! Ma kienx kif ħansaffallek li Saffa li xaffarijiet daw. Jina li kull ma tittamel dajjatli. Għajatli bismi il-baruni el-awwad. Il-baroni el-xawad. Imxawat nannu, għatlak il-baruni el-awwad. Il-baroni el-xawad. Imxawtanattak, għatlak il-baruni el-awwad. Kalma baruni, kalma. Tatix kasu. Issa dak il-edu f'postu jien. Imxi baruni, stenna bel il-morru. Ġajna. Fimtuni tom it-tnejn? Ejva, baroni el-dak insomma. U jien? Ejva fimtek. Tlarkom mela. Bilal! Tatux kasu mulidi tatux kasu. Issa nallimkom jiena nallimkom kif tkantaw. Mux tridu tkantaw ulidi. Issa x'ħan kantaw issa. Ħanajdilkom ara, għax hawnhekk jiena ara ulidi għandi CD bil-kanzunetti Maltin jisima Bizzilla tal-kantanta stabilita Christabel Sherry. Signori, mela, ejja tfal ħalli naslu kanzunetta ara. Mela, dix jisima. Check it-ċombini. Nċek jiena xi wieħed kollu masil simma bis-six-pack. Mela ċombini x'kull waħda jdilha. Ara dak sofi kemmu ħelu. Dak iċekċikom iċ-ċombini naħseb binti kemmu ħelu. X'ismek mister? ċinu? Mark Duncan. Ettik il-lejn. Ejja ħanaslu kanzunetta oħra ra. ċaw iktar. Il-kappar, jew il-basal tal-pikles xkull wahda. Ħaħi, ma rridix din is-sidi, ħa misterri. Hoda inti ma rridix, ħa, hoda inti. Issa naslu kanzunetta oħra. Jiktiba xi ħadd ieħor imma dawn mhux bunix. Saħħaw li Ej, ġewwa minn hemm dak mamar. Minn hemm? Eħlu. Ej, baċċu. Għajni li tela kemmu fit madoff. Ma kienx moment li ġej tal-observation ta' Hook. Mux tort ta' Hook ta' għax milli għaluli Hook, he's such an adorable man. Imma Peter Pan was fit. Sewa smajtin. Għadin Kevin, mela ġewa sarti. Ilek għawek xejn. Ili ftitaw, imma kontet nistaħbu minn Peter Pan. Tajdlix li għadu ma qatax qalbu dak ta' U għal xej jiblokjajtu from Facebook għax xorta baqa jibqa li l-inbox. Issa tajtu, very hard task. Forsi għata jisħartux, imma xorta baqa jiffittani. Skużani ħanajdlek Reġina. Ma jħassek u smajt minni. Jinxbajt najdlek. Ejja niħelsu minnu, jew nitfawhom l-ħabs. Jaħasra wara dak kollu li jagħmel. Imminti le, inti ma tridx. Tridu jibqa' jdur jaqgħod u jsefter wara dari. Imminti taf daqsi li għajku dit? Li kiku tajdu l-pina tal-mewt, jew kella tfajtu l-ħabs, x'kien se jiġri? Karattru ieħor ta' Disney jispiċċa fix-xejn, u mbagħad jibqu jaraw il-kartons, jibqu jaqraw l-istories tagħna u dinja tagħna tispiċċa fix-xejn. Erġa' permetti li Reġina. Imma jħassar, it-tfal tad-dinja kif se jsiru jafu x'inhu jiġri hawnhekk ħdejna.
Aladdin, Cinderella, Snow White. Rrid jikxef kollox il-gustu Sonic J. Aquilina. Mbagħad ġara. It-tfal umbraw il-characters u nasewhom. B'xi mod qed isir jaf x'inhu jiġri hawn id-dinja. Ja marra u jikx fin-nas. Għajna ma kulħadd. Is-sur Joey Aquilina ġej bis-Sonic. So, biex insalvaw hawn id-dinja, iridu nagħtu paċenzja. Joey jew Sonic J. Aquilina hux. U l-istories tiegħu iżommuhom bejnietna. Issa jekk ma jimpurtax, tista' toħodni my room? Mela le, imxi warajja ma jistaħi. Il-papa, qatt ma jadaqsek magħna. Vera ma nafx taħdi l-lura. Ħallu, tagħtu x'każ. U wara x'qed nafsa. Jekk jerġa' jiġi għajja f'wiċċi, il-ħabab tajja aħna laqhom u nilgħab il-poċċi miegħu. Kont ma xefi. Allura vera qed għandifna nkantaw. Taskur li sena l-kom kif tkantaw ridi. Anki u paċetti qed tara nkanta. Taskur li tara nkanta. Għadek il-problema. Isma, jiena tafx ma nistax nifhem. Biex jirexi. Kif dan hawn issirkom el-dak insomma, jidher għadu żgħir jisu jiena fisu tal-età tiegħek bekk jisir inti hu tal-istess età, ma kif jista' jkun ngħid? Ara ħan ispjegalek. Għax dak il-ħax. Ebbi, jgħid titħak simju. ċarajtek xi darbtej oħra u issa tlift li rasi ta' veru. Skużani, taħli ta' tixħasa, id-diċetta xdin snin għandha l-kanizza. Xon diri jgħetin! Mara, hoj! Insomma, kif kont etnat? Dak il-kuċ ta' kelb ta' s-sirna, min dejjem akbar minnhom ridu n-nisa. Kolla sabu ikbar minnu, kolla ridhom bitfall, hej! Allura aħna, ilħaqna ġibna ruħna daqsxejn mhux ħażin. Mbagħad intalla jbirket. Ej, taw ġejnek moħtiew. Namluħ kebabro. Ma tix tikrema għek? U le, ħallu. Kolli ngħid dak il-wiċċ ta' kelb reġa' qed jitħab bija. Ħa ngħidilkom, issa qed niżel għalih, ma niżilx għal xejn. ċetta! Xinta! Kifax tixħata? Ħassibju! Ejja għara kemm ma titħab inta mejn fuq il-park. Ċetta! Arissa. Ejja sejju! Issa mussew li ċetta tellet li xat, mela anka jien. Mela għan iżlet il-bloks gost ninżelin ukoll. Għaw xi waħda minn dawk hekk tqabdek teċtix ma' kull imkien? Biex jinżelittik, minżelin għal le. Xi waħda miegħek idealment dritta ħanoħollu kuntrast. Kifa jħasra, fejn sejrin, nu li jidjar. Marru jitbawlejni, il-loba hija hekk. Għandkom fex tżiża u tridu tonfħuhom ovvjament, hux. L-ewwel waħda tridu tonfħuha. Poġġuha mal-art,
Orli. It-tieni bużżieqa l-istess tridu tonfquha u tifqawha dar ma' tifel jew ma' tifla li tellawhom fuq il-park. Il-solta xejna di drobek hija. Jirid tal-patata ma patata ma dan ma dan. Le, dan ma dan ngħidlek. Mela qiegħu Senti Marja, ta' passi għamel għandek bussija, il-rextana. Mela, 3, Ejja, 2, 1, laqna! Issa! Grazie ħafna, grazie. Grazie, signore. Ciao, ciao. Issa, għax qabel ma nkomplu, rridni tal-backstage għaluri. Illi għaw xaħat għandu l-birthday u preparaw xi kejk ma nafx naf. Issa hi xaħat minkom li tinżel għalih li għaluri. Is-sur Chris Mikallef. ċaħat murali, signori, jek ġobkom. Ejja. Chris Mikallef, Fejnu da! Ombe rifa, hej! Da, kara! Ombe rifa! Ejja, mida ħamur għalli! Issa, tuk ċabċi, bejja, tuk ċabċi. Iktar! Ikfina għaddawni għax bil-ħmura tijaw ma nibżonda. Ejja law, Mr. He. Inti veru għandek il-birthday. Iktar xejn Esma Marja, jien wara li smajt il-daw it-tfali kantaw naħseb vera għandhom familja Vera, vera. kwalifikaw għal-kant. Mela, għador issa naħseb li wasal il-waqt biex jirjanaw għal-kanzunetta u lidi. U kif diġa għamiltu meta kantajtu biex kantaw mill-qalb l-ewwel li tikolkom dik xi ħaġa fundamentali. Jien ma fehmx lanqas jien. Melejja ħanibdew mill-bidu, il-bidu għanċar kristall. Meta taqra int tibda minn ABC. meta tkanta int tibda minn do re mi, do re mi, do re mi. L-ewwel tliet noti u vera ħfief, do re mi, do re mi, do re mi fa sol la ti. Ħanispjega fikom aktar faċli. Do, trid tibda bija rej, isem ta' afħarġil. Mi jien stess, għalija stess, far ġurdin minn dawk il-kbar. So, maħħa ma nafx ngħid, la bikom mhux kanta blajt. Bil-Malti kitratte, nerġa' niġu lura do, trid tibda bija rej.
Is-senta ħafna ġien. Min istess, għalija stess. Ġobdin bil-kap il-mar. So, maħħama naħsar najt. La, il-kommi xtanna blajt. Tip il-mandu tikratin. Nerġaw li l-lura d-dow. Tintinta bija, jisenna ħafna ġir. Min stess, għalija stess, farġu timmi dawn il-mar. So, maħama naħsar najt, la bikom jiexħadna blajt. Tip il-mati kikraten, nerġaw biġu l-lura d-dow. Doleni konsolati dow, dow, dow. Marianna the best. Tieħu l-ewwel fil-burdell u dan tagħmlu kull fejn idkom. Ismi. Tista' tgħidli x'tlajt tagħmel fuq il-parking? Qed nimitan il-Marianna kemm bitaddaqux u kemm tistgħu jamar qalil. Taħħax tisimha. U aħna ma kenniex nitlussa. Għandna suppost bil-bidu biss kellna nidru. U tajt mhux hekk, tajt mhux noqgħod nilbes dil-libsa għal xena waħda biss jew. Taħħa. Għax aħna suppost feris vera. Laqas li ma jafux dawn in-nies li aħna turi biss. Ejma, ikkumpatwa, sinjuri. Ejja, ħaltlu l-ġewajt, ħalli naraw kif kompli nisvolġi l-istorja. Iwa ma nafux kif qed iżvolġi l-istorja. Inna dejjem bir-rehearsals ċurta. Issa joħroġ Peter. Taħħa qed ngħidlek babra. Sinjuri, nistidnukom sabiex komplu segu il-pantomima Peter Pan tal-GMA. Jidħol nejta! Kefna għadda fil-bar.
Tinkerbell, inutli jekk tibki. U naħsib tal-gliżat jaqtaħħom jaxet tqalla li l-istonku tiegħi. L-iżbal għadu ma tranġax. Għalhekk il-pixi das ħajibqa' kollu għandi. Ħanajlek fih baż. Zeus, għandek il-pixi das mamniħrek. Mamniħrek xed jagħmel? Dak mhux affari tiegħek. Int kompli fittex u warrex u wara fejn għamilt l-iżbal. Hello, beautiful people, kif intom? Għadkom tiftakru għal-frazi tijaj? Iva, meleja ħalli najdu fl-imkien. Marianna Digby burdel? Leħi miex tajba, erġaw d-dewa. Marianna Digby burdel? Tebbis li l-nitċa u qabbad li s-sufarel u daċalajnu mis-sufarel jikoll il-krib skil u jikoll il-krib sbaqaroħi. Tixġara la din il-berfla, għalix edha tibki. Oh no, tisħamalna għem. Isma hej, edin sew mela jiena noqgħod naqbet għalik u nitħassrek u noqgħod tajjarni ħamalla. Really? Ta' żgur li really. Imma, promise, li dak li ngħid jibqa' between us. Da żgur li jibqa' between us qalbi. Lanqas nilħaq nitlaq minn hawn li ma nxandarix mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Once jiena kont magħrufa ħana l-iktar veri poteri maġiċi. Kont magħrufa ħafna għal pixie dust. Trupp maġiku li bih tista' tagħmel kull tip ta' maġija. Jien kont nuża biss għal maġija tajba. Imma ftit wara li l-ħaqt Reġina kien batalija l-kbir Zeus. Da Zeus min il-kokodrillu? Zeus huwa l-alla ta' din id-dinja. Kien għalli li fit-tmexxija tiegħi għamil żball li ma jinħafimx. Bħala punishment kien ħadd lill-pixie dust. U int li ma kontx injuranta kwadra forma ta' triangle ħallejtu joħodulek? Dak kien misek bejtu x'imkien. Il-pixie dust kien parti minni. Kont nipproduċih minn ġofija. Imma il-problem taf x'inhi? Illi qabel ma nirranġa l-iżball ma jtirulix lura. Ma qallek x'inhu l-iżball Voldiri? Ma jridx jgħidli u jiena ma nistax nirranġa għax I don't know what is this ball. Ħallek f'idejja san kelmu jiena. Zeus jew xi tzokta li xkupa jismek. Ejja ħifka xajdira x'inhu l-iżball u tija l-pixie dust lura ħalli nkomplu l-penta wisa. Semani? Għara jħasra kemmu ħellu. Imma darbohra kien nistakellintni ta' Zeus miex bħatoqgħod titfassajjetti. Please, mhux għaliex ngħidlek. Without my pixie dust, jien qed nibda bil-powers kollha. L-uniku wieħed li fadalli huwa dak li ntin u anke dak qed nitleb u ġed inħossu. Iva, rejja ħaniprofa ngħinek. Imma tista' tgħid li ftit ara inti kull darba li tara lil Peter Pan titlaq tiġri lil Emmart. Oh no, da antipatku. Dak kien kollu jiffittani biex nagħmlu prinċep. Issa biex issir prince ti tkun taf tagħmel ħafna affarijiet illi Peter Pan kont du. U issa iktar u iktar għax he is a seftur. U barra minn hekk, qabel ma kien seftur, kelli grazzja miegħu. Imma kien itini bissi, kien jużani biss. Iva, ja biċċa ta' nittina li jint kont iċċek miegħu. Insomma, mhux ħanoħodha bi kbira tali kellek partner. Illum anki nesfarru ġalatriċi għandha partner ruħi, aħseb wara jint. Fakkarni xara, u hej, ma kienx bħalmu s-sata, kellu ġisem mazza. Wissa biex impattijilu ma neħux prince. Qabel ma jagħmel dak li tlaqtu, burdel u tlaqtu jagħmel hekk. Għax he can't do it. Wissa biex jikkonvinċini
qed jibqali Facebook, Twitter, Instagram u l-email. Tinkerbell! Tinkerbell! Oh no, not you. Tinkerbell! Imma sewwa! Fejn mort li ma kontx Isma' ħej, int kemm minn pasta somal edukat, mela qed taħseb li jekk xi kafin tal-Labor jew. Ara til-mazzaw! X'qed tagħmel sabiħa, Għax kien hawn Tinkerbell u konna qegħdin nitkellmu bdiet tgħidli l-istorja tal-Pixie Dust. X'għamlet din? Ara vera peċluqa ta' tajjeb! Mela lilna tajdilna biex ma nsammux il-Pixie Dust. Anzi, lilna teddidna u tajdilna biex ngħidu l-qatt l-esista waqqatni għaċċajt. Saħalli minn dan. Jiena għadda minn għala widnejja li jintom it-tnejn meta kontu iżgħar fl-età, kontu tħawdu fl-imkien. U int mistaġbin kemm kontu tija hard time u tija bis-sieq. Owx! Esma' ma tridx norik kif konna nagħmlu. Ma turini xejn. U wara x'se ngħidlek, biex inkompli nagħmel kif tagħmel il-burdell, inti trid tgħinli fil-missjoni l-ġdida li għandi issa. Għax inedi? Jiena nixtieqek tajni biex nakkwistaw il-Pixie Dust lura u natuh lil Tinkerbell. Tajjeb, nakkwistaw il-Pixie Dust. Le, da, il-Tinkerbell ma ngħidix jien. X'ma tagħmilx? Ħalejlilek. Ħanajdlek ta' għax int ħanejlek. Bravo, Peter. Issa qiegħda nrabbi r-rispett lejk. U tal-li aċċettajt li tajni, se nagħtik bewsa. Bħalissa, qed inħossni li tal-vanilla ndur fix-xemx. Mela qed iħossu jisiru minn abbonaċ meta kienet tilaq il-kornet. Allura, Marianna, dik il-bewsa tfisser li. Le, ma tfisser xejn. Dik il-bewsa jiena tajtilek bħala ringrazzjament. Imma jien ħasseb. Imma xejn ma rridx nisma' iktar issa. Ara naqa kif qed tagħmilli din. Jaħsra ħabbejta mill-ewwel darba li rajta. Qalbi ħuġġiġa nara liha u ħanajdilkom kelma ta' raġel qed intikom jekk ma tkun xejn ma jkun ħadd għalija. Aw bej! Aw mazza! Aw fjora fil-kantina! Aw sarna f'nofs ta' baħar! Issa ħej, Peter, jisimak il-papaj li tiqeled. Uħallek mill-papaja ħasra! ħanajdlek ta' minn durajtek ħabbejtek mill-ewwel darba. Qalbi, ħuġġi ġanara li. Uj, jekk ma tkun xejn ma jkun ħadd għalija. Feħa, anqas ħadd qatt ma qalli dan il-kliem f'ħajti. Dak imma qatt ma tqajt mal-prinċep ta' ħajtek tagħlek. U skont int, issa tqajt. Iva hi, hija taw les biex iservi. Imma inti seftuħ u mhux prinċep. Sewet tajtux għax jinseftuħ kull ma jien hawnhekk. Skużani, Peter, ħareġ iweġġak dik li. Inti veħa toġobni, imma jekk jaqbadni bis-sir. Għalek ta' missierek jasra, missierek melux jiġri madku mal-oħra, seba nisa kellu ta' minn hemm, minn hawn, minn lemin, mix-xellu, nasab il-dieta tal-erieħ kollha dara da. Tek mhux ħajtballa għax inti kollok wieħed kull waħda. Veru, Peter, sewa tajt. Għalax nagħmlu? Ħanna dijak Facebook u nimxu minn hekk u nitkellmu. Tajjeb, ara, li l-sibni Peter Parker, Bibi. U jiena bitibu, Bibi. Tajjeb, mela nagħmlu hekk babe. Kif temna, Peter, ħallejtek. Bye, hey. Au revoir. X'inidi? Au revoir. Au revoir. Et tarawux, boċċu xorta bejt. Ġans.
Nippruvaw. Nippruvaw x'tasbi, nippruvaw. Nippruvaw. Le, ma jistax ikun, ma jistax ikun. U jina t-tfal biex ma jkantawx il-bazzendolin. Le, u le, itla minn qoddimni, għanzi demonju. Int li qed tajt demonju. Ista tkun nafx il-kamera u timu suppost edha ma tfal. Bħalissa ma tfalem Peter Pan. U jiena ħriġt fuq break. Iva li jista jkun ma tixxiftira, kollu. Kieku laqgħet toffrili nippreferi hot dog. Ma kellix dubju. Bil-ketchup, bil-mustard, bil-majonez, bil-baked beans u bil-basal. Bil-basal. U s-salset fejn, u ma semmejtux. Għax it-salset inkun rrid nażlu jiena. Iva, mux bitnix di. Insomma, raj, insida l-oddok u wara fi kuddimi, da, ma ngħidlek xejja. Tibżax jena mux sendu ma' ħalli nara naqra x'għandek wara darek, gustu. Kif visitu għandi, mandi xej, mandi xej. Jiena qed nara li wara darek għandek kitarra, u x'vera. Tara, jitnejt, Iva, għandi kitarra, dik sibta dentla, taf, fil-kamra tiegħi u rajt hemmhekk u mbagħad iddeċidejt. Uħriġta miegħek biex waqt li tkun qiegħed iddur waħdek, toqgħod tara xi ftit. U x'narax min jisimak x'affarijiet u kitarra nara xi ma insomma rajt taf min nasiba fuq mużika jien. Le, Naf kif taħsibha jien fuq il-mużika u fuq hekk jiena rrid inkellmek. Illum irid inkun naf x'għandek moħħbi f'din il-qalb. Arru każa lik. Rittom ninnu lidek. Marjanna, tkellimni x'hekk lili? Iħobbuk tant. Marjanna, iskot! Għandhom id-dinja bik. Marjanna, tkomplix! Int raġel kattiv, raġel ingrat, raġel blaqant, raġel b'żewġ tuċuħ. Int Pinocchio! Mike, tista tajt li Pinocchio minn feqlajtun bis-serja taġbi. Imma inti nsejt illi tal-election qalulna biex innaħħuhom kollha l-battuti politiċi minħabba dak kollu li nqala, allura semmejt Pinocchio. Imma almenu mhux Pinocchio, ta' bis-serja tal-fejn mhux Pinocchio. Imma jiena semmejtu biex ma jkunx hemm kumpaniji oħra u joħdulna t-titlu nkunu naħabbar li ħafna. Mela ngħidulhom. X'ha tgħidilhom? Għax bejnietna, ma tiżommuha bejnietna, ħantukom esklusiva la ġejtu. Is-sena d-dieħla l-pantomima tal-action se tkun fuq Pinocchio. Imma żommuha bejnietna, Wara ma tippretendix parti ta' inti m'intix kasti dal-issa. Max li kasti ċi affarijiet imma sommara. Ejja ħankomplu. Issa ġej, dax issa nsejt, ejja. Int Pinocchio! Ara, insi għal-daddi ta' Pinocchio ta' u tlalli għax m'għandix aptitek xaf. Iva, m'għandek xabtiti issa. Ek tkellimni lili, wara dak kollu li għamilt miegħek. Ek inkelmek jien, inti tistima, taf li li mallem tiegħek. Iva. Allura tkellimni b'dan il-mod? Iva. Ja, għed taddis minn bija? Iva. Itla minn uddi me per ma tikdaġa kitarra. U s-saffar kont se ngħidlek x'tagħmel, tkellem żeru starax. Nista' nkun naf x'ħadd jien la semmux li sentijaj fil-batal. Wara bħalqek inti għandannat. Marjanna! Bis-serjetà dan l-alla ta' tiljartu tkellmu hekk. Irid inkellmu. Marjanna! X'ħatajt inti? Ħatajat miegħi u inti taħseb illi jiena se nibża minnek, ma bżajtx minn żeru sieħa nibża minnek. Arenzo, ħalli mmur fil-kċina, ħalli nagħmel dak il-ħoddok għax issa twebbilt għalih. U int toqgħod u taħseb fuq emilek ta' ftakar li ulidek lilek biss baqalhom, tkomplix tiddiżappunthom. Mur itla minn qudiemi mur għamel dak il-ħoddok u tisi xi sħalset. Kisa u Vojt. Min jien Vojt? Min di toro xaxa, Vojt xaffarijiet daw. Għana xit nara bidejk bajnejja. Xit nara bidejk, xit it-tara bidejk. U ħadna l-azbal xaffarijiet daw u xit li għajlu di minni. Insomma, xit li, għax palissa ma tanx għandi għaftit. Xieħlew, etna fl-axħar se tintuża naqra dik il-kitarra. Ila snin twal imwaħla jem, għatma tal-imdoqqa. ċandek, mux palissa. Iwa ġaralek, ħabibti. Kelli xinajt li ma Marjanna u mandi xar. Ma ġara xej. Isma li naqra.
Li kun kont flokok, immur fuq qudiem tax-xin. Fejn id-dawl? Le fejn midlam. Mela mġier. Għax tfejtu għagġinjoli l-axħar. U x-xena li tara mill-faċċata taffaxxina. It-tara xi ġifieri. Ja ħasra l-ponta ta' qudiem qed ngħidlek. Il-ponta, telefonet, sewa. Dik telefonet. Fej knisja. Fej il-knisja. Ix-xena taffaxxinar. Diment li ma joħroġ il-kappellan biex tiftiemu. Ma tax sabiħu bad. U kif tkun jgħat jemmot ir-rilassa u kalma kemm tiflaħ. Isma' minni, mur hemmhekk. U żgur tikkalma jien hekk nagħmel. Taf li jekk se nagħmel, issa jxebbel il-kappellan għallu ma jorox għax jagħta li l-abtik. Il-bija ammur sej. Inti taf, mur ħimu. Saħaw u grassi pallejn. Nispera ma jolqotlix il-polena xara kif iġiba milħ. Dak fejba. Skopi! Skrafi! Dak fejba. Il-ħmina ximniħ rabbi. Dak kif? Dak għamna xobba l-medicina laħat. Blajk nejblu, flok kibilja niska kibilja fuq. Sejt kisa għaw it-tfal. Issa xejn tamelaw, xejn tamelaw. Ma stennejtikx li ħatilqani bix-xampanja bil-kavjar, imma l-inqas tilqani ta' nies. U għax kont taraf biċċa xogħol u tħalt eżatt musmar fajni. Ġejt hawnhekk għax nitnażżak fuq xi ħaġa urġenti. Allura ma stajt ċempilt li malajr, kont tinqeda ħabel hu. Mhijiex xi ħaġa ta' fuq it-telefon. Ejja Pipita, għalaħ x'għandek bżonn? Għandi problema fl-istat tiegħi. L-istat tiegħek? Mela la tiegħek selfie għajk m'għandix naqsam. Iridu l-Brexit. U jien xarajni xi iridu? Brexit? Brexit. Le, Brexit ma jistax ikun. Ara issa tagħmel Pipita u wara kif iddawrilhom moħħhom. Alla ħares jisimgħu l-istati l-oħra għax rebus ikonna kollha jitħajru. Mbagħad ma ngħid nara kif ħataqalaw il-kokol li għandek imċabbas ma nqazzik ta' taħt malli jsiru jafu li dan jaqdu u jitilqu u ħallu kellek waħdek. Ara x'se nafżak kiesa. Ma tafżani xejn! Taf li jekk irrid jien nista' nikxef. Tikxef xi ġifieri. Inti taf li dak kapitlu magħluq. Jiena tajtek it-tmexxija tal-akbar stat ta' Neverland u int iżommu magħluq. U jekk tiddeċidi li nikxef? Ejja l-aħħar, xi trid minn għandi? Xejn ta' barra minn hawn. Kemm nagħmel erba' kliem hawnhekk hu. Bħalissa għandi ħafna problemi fil-istatjar u l-poplu tal-kontrija. Jent jonqos id-dur ma saħajja? Imxi ħanurik fejn ħatorqod. Minuta. Għatandi xi ngħidlek. Ħalissa għandi problem oħra, ħafna jbien ta' tfal. Fl-istat tiegħi biss diġà Ebu daqs 40 tifel nifla, il-pulizija din jagħmlu minn kollox, ma kollu għaxej. Naf, Pipita, naf. Smajt bija, imma ma nafx naqbad nagħmel dwar. Jiġifieri, inti ma tagħmel sejjed tagħmel xejn. Ara sewwa ngħidlek ta' li inti bniedem bla. Ara biżejjed. Jien għamilt, sa fejn stajt nagħmel, sa qabbad l-aqwa investigaturi li għandna f'Neverland. Ma waslu mkien, fallejna. Inħossni li fallejt fi għad il-bicċa. Għaw, boss! Emżon ta' rasparet, għax daw kit-tfal sejri ġennuna! Aħna musta nizzuk ta' fuq, fentu għom jgħu kull darba t-nizzu, ħerba. Xitfa għedin semmu daw id-nejra? Ta' tixkasom, Pipita, ta' tixkasom. Dawk jiexu f'dinja li jom. Dawk jimmaġinaw, ta' tixkasom, ta' tixkasom. Nimmaġinaw sabiħ. Nimmaġinaw sabiħ! Għara sibleka jgħandi! Esma nisra fuq, aħna musta nizzuk ta' misma n-tum jiblu. Ta' sekk. Ma nafx intom tajdu, ma nafx intom tħawdu, m'għandix idea. U x'inhu ma taqbal, Ja ħasra Pipita, diġà għatlek, ta' tixkasom, dawk qed jirreferu għal għat-tfal tal-ħabib tiegħi li qegħdin hawnhekk fix-xini miegħi. Ejwa, ġab seba' titfal id-demunjati miegħi. Ma nafux taħdem ngħidu sabiħ ukoll! Pipita, ejja magħna ħalli nuruk fejn huma u jekk inti hero ejjed magħhom int. Isma' ħanejlek x'kien tinżel hemm tuħaqta titbażwad hemm daqs 40,000 tifel u tifla. Kemm erba'? Xifti tinqas, xi 40.
Yes? Jidher li se jkollna sigrit ieħor x'naqsmu jiena u int. U sa nigwadanja jien. San irtkom li l-kom l-ankunu weħidna. Iwa. Ara, Pipita, jena dal-waqt għandin il-ħaq bħala prinċep ta' Disney. U allura, konna bżon meċċej ġdid. Ara, jekk iżom ħalqek maluq, Neverland tiħdu fidejk. Int tkun is-suċċessur tiegħek. Di! Imma ħanżaqsik mistoqsija waħda biss. Dak tfal kollha. X'għandek x'tambi? U issa dik storja twila. Mbagħad xi darba ngħidilek. Imma nassiguralek li jekk iżżomm ħalqek magħluq. Apparti tron se tgawdi minn daqsxejn buqxix sewwa. U ifhimni. Scooby! Skrafa! X'qed titħaq? Issa nirranġak ħa nidħlu ġewwa. Isimgħuni. X'ħin kulħadd ikun riqed. Tellaw it-tfalaw fuq. Ħankellimhom jiena. Mhux tinżel saħdejhom! Għatlek tellaħħom għaw fuq. Issa mxu ġewwa. Ħadaraw xi tridu tagħmlu. Fuq! Aw. Hemm kukkodrill waraj! Zommi! Dak il-poċċu l-kapita kien ma jgħidux. Ma semmejtix kinsa! Skużani. Imxu! Il-ġewwa! U int! Imxi ħanrik fej ħatorqod salib. Jien it-tabis li għaw fl-xini. Sabejna fin dak laġu bħalina illi ġu-palazz jekunu, u ġuħini. Dan il-palazz għaġbak barrennu. Inti għaw tiġbek sugraga? Għalix sugraga. Għax bid-daqqa ta' politir, jagħmel nofsija jkonoxukum. Importanti kalma u tifqu issa. Laħattilna biex nikkalmaw int, nikkalmaw. Fejdi xieti għalek għal dan issa. Veru taftażele? Ara, kontajat, kif għana jridu. Veru għandek gosti sbir. Entom għandkom xi problema jgħaw. Ta' kulli għandna problema. Tek mux ħanħallu ġmir id-dinja bħalotti, titħalla f'mija. Ja, enta tajt li ja, mawx ma' maħmuġa bħalek. Għandek raħta bil tal-baħar, jew raħta. ċandi, konzera Iskot falsan xaf farida. Imma jinti fl-sejra. Mux li l-eket jgħajt Amira hi. Jaħasra Peter, inti kultant tagħmel armi dawn it-tfal. Għax jenek mamur jinkwet, imma jek taqbisni warrabli mbagħad. Jaħasra ulidi, mhux aħjar nikkalmaw ftit tajt. U x'hemm aħjar milli nkantaw kanzunetta sabiħa biex nikkalmaw, Naħseb qegħdin nissuglaw ftit iżejjed. Ħej spiċċa għandna l-papà kantaw. Ibusli għajni! Ikem minn bastaza! Unsi għajni qed ibusli mhux imkien ieħor. Ara, jekk Marianna għaltilkom biex kantaw, mela tridu kantaw. Mux tikkanta, Marianna. Tejt mhux il-kappar ta' Kristabel Xerrix kull waħda. Issa nistejtilkom kanzunetta jiena u int Peter. Ejja kanta magħna taħna nagħmlu naqabur. Jien! Mela, forsi fl-aħħar taqta xewqtek u ssir prinċep. Meta tkun bil-nervi jew xi ftit imdejja, ftakar li l-mużika kollox jitfejja, għalhekk ejjew ħalli naqbdu jitfit. These are a few of my favorite things. Kif rilek naħa ninsa kull intoppi. Ismax bina taħħax dejja Oj, mustaza! Naħseb il-flus jew xi raġel sabiħ. These are a few of my favorite things. Meta
tkun bil-nervi, inkella ftit indejja. Ftakar li l-mużika din kollox itfejja. Anke jekk forsi id-disappuntaw dak li qalu lilek, anke bis-sittaw tibqa' xagħti kasom, intefa' ftit waħdek, inqata' mid-dinja. Fil-mużika aħseb, il-mużika tagħtini dak is-sodisfazzjon li xejn ma jagħtihulek nifxi tixpatata l-forn. Meta tkun bil-nervi jew xi ftit imdejja, ftakar li l-mużika kollox itfejja, għalhekk ejjew ħalli naqbdu feet. These are a few of my favorite things. Kif lilek naħa ninsa kull it-toppi. Ismax binaqta ħaġdejja. Ej, bostażar! Naħseb il-flus jew f'xi raġel sabiħ. These are a few of my favorite things. Nerġa' ntennilkom dak li diġà għattilkom, il-mużika użawa, talmu irrispettawa, l-istess kif jien inħobb il-beti tiegħi. Oh, xi pjaċir meta inti tkun miegħi. Irridek inħobbok, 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 irridek inħobbok. Meta tkun bil-nervi jew xi ftit imdejja, ftakar li l-mużika kollox itfejja, għalhekk ejjew ħalli naqbdu feet. These are a few of my favorite things. Kif lilek naħa ninsa kull it-toppi. Ismax binaqta ħaġdejja kizzi. Ej, bostażar! Naħseb il-flus jew f'xi raġel sabiħ. These are a few of my favorite things. Mużika dejni ninsa dwejja kollha, marrix nitlifa fal-birrid insomma, jista' jkun li xi ftit ħarex inkont. Imma żbaljajt ma nafx moħħi fejn mort. Insomma, Marianna kienet li juritni l-izbal xkien mara ransa dak kollu passat u li stanajtilkom u li min issa qudiem tistgħu tkantaw kemm tridu. Astenna. Tista' kun naf kif tal-intu tkantaw intom. Politi! Mux aħjar timorru tistriħu f'kamartkom issa għax għadna kemm ħadna battikata emmi. Ej, feħe, ejja wara jħej, ferawni. Battikata t-kaxkina. Marianna. Marianna, inti kont li għallimtom it-tfal kif ikantaw? Iva, jiena kont li għallimtom kif ikantaw. U jek tirta meċi paniġirku fit-tex għamlu għax bħalissa mejta binas. Paniġirku? Le, mandi lebda sib li namel paniġirku. Anzi, irrid nirringrazzjak. Nirringrazzjak għal dak il-diskors li intietli u rejtli bil-żbar. Nirringrazzjak ukoll li għallit il-Luliti kantaw. Għax bħajt impressjonat għada smajtom ikantaw. Taqta li Adolf beda jistona ftit imma dika ma jimpurtax. Imma rrid ngħidlek xi ħaġa oħra. Marianna, wara ħafna żmien qed inħoss mhux jista' bat ngħidlek, imma qed inħoss ġibda, qed inħoss li l-bibin ta' qalbi. Oj, rasam lura, ta' keep the distance. Keep the distance għala. ċiġifieri għala, mela jiena qed nitlef moħħi x'kull waħda. Titlef moħħi x'qed ngħidlek inni nogħbod.
Mela inti taħseb illi jiena se nieħu s-sogru, jew? Sogru? Għaliex sogru li jina u inti ninabbu xfija? Da żgur, mela le. Mela kellek 7 nisa u kollha marru d-dinja l-oħra, taħseb li se nieħu s-sogru li nkun ismin waħda jew? Inti tmut u inti għandek sebajiet kif trid mhux affarijiet daw. Insomma, se tgħid xejn. Ma nafx ta' ma nafx. Ikkonvinċini. Li konvinċi. Iva. Warrak li ftit. Għana mill-lek speech. Sejtella dembu l-pagun. Marianna. Marianna inti tal-tfal. Iva. Marianna. Inti tal-tfal puliti. Marianna. Inti tal-tfal bna. Falbna. Falbna. Tix u għagġet li mejta ħafna ġewwa fija. Kemm il-darba smajta dik il-frażi f'qalbna. Lanqas irrid nemmen li inti qed tgħidha lili l-ħawwat. Qalb ta' qalbi, ħodni f'kamartek, għamel bija dak li trid. Fittex aqba taraxni, aħsibni l-kitarra tiegħek qalbi, min issa stess, ma niflax nistenna iktar. Ejja, issa, ejja ħamborru, ma niflax nistenni iktar. biex jerba titfall mela nekun fuq moħħon aktar flus. U dik kif ġitek fuq? Għas meta nkun qiegħed waħdi fuq it-toilet ġeneralment. Dan naħseb jien. Tara kemm bravo! Sawa ngħidilha li jismax, u vera smax. Għax naħdem is-sodda ma narax. Kemm ħansibu hekk? Għax ma nsibux nofsu żgħana. Mux ħelwin triga, me?
Fejt, ma tridux tobdu. Jiena Scooby, jiena Scooby. Ma tridux tobdu, palma tamlu ma ġenituri. U meta ngħid skrafi fejt, tridu tobdu. Ngħidilkom x'ngħidilkom. Ngħiduli okej. Bravi. Ħanibdew. Simon says jump. Bravo, għozi. Issa minn il-kontat ukoll jinqal, nfuq fil-ġemp. Scruffy says wiggle your potato. Ifhem li l-bojt ma qed jittaqal wara qa. Anke tolkom ħajġan. Scooby and Scruffy says jump 2 times. Id-deċidi hej, jew Scooby jew Scruffy. Jaħdu darba fuq post. Ħabba għamil. Qed ħawadna hej. Scruffy says wings. Waħda biss, ħarrebbaħ lila tagħmel qed ħandum nkellem daw. Jiena bdimbati tafx għax għandi l-black eye. Dira, qed waħda biss u wejn jgħid li mela ċappula waħda kemm miskin. Għana ħana waħda u Scruffy. Ma jibdirx tafx. Darba ti moħra bħalliħa tkun 3, 4, 5. U di billi rebxa tintuwa fil-tikbaru. Bravi! Istanintu kolla finkum bil-nes, għamlu għadda kif mħarbina. Jina għamlu il-kopi, għamlu il-kopi. Grazie ħafna. Iva mela. Nibqa' neġu f'dan il-post, imma ġidan u l-wordin. Nieħdu
نقولك ما بدنا شي راضي تعال أسفج بالجنوب باللانش Food lies li għamiltu xi kummedja oħra. Għax braskom illum. Tliet blajkel tagħmlu. Għalfejn rridx nagħmel? Ma rridx toħroġ naqra għall-arja sabiħa, Int rridx nagħmel għax itkellimna. Ma tridx li tidħol hemm ġew għax taf kemm hemm ġrieden jiġu. Bessa jekk jisha. Min taħseb li int, Jien Sera. Bib bisawa. Għadwala jew.
ċallu! What more nifel! Aħna twetta b'żizzi, dak jagħmel ċata maħmud. Bastarda! Miskin jien, Ismaw nisa. Musta nagħmel normal lewza. Għandi bżonn l-għajnuna ta'. Intom taqraw il-futur, xejn. Aħna dak xogħol nagħmlu. Imma bil-rasa li nagħtu. Mhix problema. Li titolbuni lest li nagħtikom. Imma sejduni. Se nilħaq bħala prinċep ta' Disney bla ma jinqala l-ebda ħisil ta' xejn. Mux ittina naqra jdek, naraw il-futur, u dak jaw sejdu. Ejja, ħanqodu nilabu tal-għola. Ma naħħax. Ja, iċċinni faħtu. Aħseb wara maħmud kollu, dejja xbiħu t-toknu. Vela tabda. Tista' tgħid x'inti tagħmel issa ja? Kella għamla u kiltira. Benki maħjen xi babda frisku kampina u l-sabta l-fniex huk. Għaxab daħi għafmanek. U tajt nizmani kif jgħajdu. Edin naraw futur sabiħ. Lil Prinċep Hawk. Skaster sabiħ, għajmi. Da kollu li għalbet. Inti se taqis. U għaktar mi għam serżit. Grazie. Grazie. Taħtkom ma tafux kemm serraħtu li moħħ. U kemm għamiltuni kontent. Napprezzi. Sajnis li tatililna Hawk. Immis ma ninaqra. Jekk għandkom bżonn xi ħaġa m'hemmx ħafna taqbi. Għaddu għajja għal-punt ħa neħilsuha. Imma aħna li nagħmlu hekk. L-ewwel qed taxqalilna kien direttur. Qultilek biex inkunu naqra misterjużi ta' fit. Kella ħajjhom sar impressjonawhomx il dawn in-nies. Għadlu xirridu ġesi. Aħna rridu nixorbu mid-dem ta' Tinkerbell. Iva sewwa smajtit, rridu nixorbu mid-dem ta' Tinkerbell. Bekk il-poteri tagħna jiżdidu mhux ħażin. U jekk isir hekk Hawk, tibgħodanja mal intu wkoll. Nigwadanja Immaġina li l-poteri ta' Tinkerbell ikunu għandna. Kieku aħna nkunu l-iktar sħaħar b'saħħitna li hawn din id-dinja. U ħadd ma jkun jista' lilna. Anki jibda' waħd jista' għax niġi għalik u tibda' tixkopa. X'qed ngħid? Tibda' ħaġa? biżejjed. U għadha ħajt! Minn fuq li ġejna ninqalawha. Insama, ħankompli. Kolla l-iktar sħaħar ġaħħitna din id-dinja u ħadd ma jkun jista' lilna. U kolla nistgħu nilħaqu mhux biss imma leka ġinnat. Kulħadd ikollu jboxxi rasu lejla. X'inniefa tkunu ja. Tafu x'intom tagħmlu. Tafu li qegħdin tinsew l-iktar ħaġa importanti, eh? Tinsew lil Zeus.
Dak u jikmanda, u jmexxi kollox. Inta fejn taħseb li r-rejn joffrejn il-ħilek, u ma ħadmilx aħna. Għax jekk jirnexxa l-pjan ikunu nistgħu nieħdu post Zeus. Nieħdu post dak il-kbir Zeus. Iva sewwa smajt li jkollna l-poteri tagħna kbar wisq. Immet ninsew xi ħaġa Hook. Kif ser naħtfu tinkerbelle, tinsiex il-poteri tagħha akbar minn tagħna. Interessanti l-istorja. Toġobni kif svolġi. Isimgħu, beżejjed! Ma timsax. Isimgħuni sewwa għedtilkom. Ħalluni ħanaħseb naqra fuq l-istorja. Kif sewwet u l-pjan tagħna. Mbagħad nerġa' nsejħilkom jien. Imma issa ma nistaħbew u għadu l-bot minn fejn jaraw. Grazzi tal-li smajt. Dak li ġejna ngħidulek. U jekk jirnexxa l-pjan Hook, bil-fin ser infattulek. Itqu għadkom ma tafu xejn. Murajdilhom li tinkerbel spiċċala dik sidas. Ma sonnax. U ma demma għadu jiddu. Jista' jkun li b'demma biss. Xorta jkun biżżejjed. Jiri interessati li issa jew prinċep jew re xi ħaġa se nilħaq żgur. Dawwart l-idea ta' ma nikxef xejn, nibqa' moti. U xejn, ma ngħid xejn, u nibqa' ma ngħid xejn. Inti x'qed tagħmel hier? Storja twila, imma bil-permess ta' Hook. Nimmaġna li inti qiegħda hawnhekk għall-kurunazzjon ta' Hook. Yes, exactly. Ekkeri, mhux tal-li sab xortijiet, tal-li se jkompli kabbar xortijiet. Għażaq sik ħaġa li sta jkun. M'hemmx xi forsi xi ċans li nista' nilħaq Disney Prince jiena. Don't start into kolta. Mhux biżejjed għandi lil Peter Pan li ġri warajja biex isir prinċep. Ridek jonqosni. Ħaċċansu. Inti taf biżejjed li prince jew princess waħda nista' nlaħħaq every 10 years u. Ma għandix indom nista' nilħaq qiegħda fil-millenju. Imma tista' tgħidli minnu dak l-injorant ta' boċċa basla ġidran baħru illi ħareġ deċiżjoni bħal dik. Għan il-flex u jgħaw nibita. L-lek għat insemmi l-lista ta'
kaxxirja li misli tal-lidl. Ma rix infisserek, u. U f'din id-dinja, jekk xi ħadd ħa deċiżjoni fuq min tinkjarbel, min tridu jkun jekk mhux jien. Taxkuru, li kieku kulħadd jista' jifhem Disney Prince. Mela daqshekk vera deċiżjoni tajba. Naf li deċiżjoni tajba, m'għandekx bżonn tgħidli. Għandek raġun, Mir Tews. Jien dejjem ikolli raġuni. U meta ma jkollix nara x'nagħmel u nieħdu. Mhux għal xi ħaġa tinkerta. Imma dan Zeus, kollu nisimgħu nehdu. U aħna naraw. Dan ħassir, I never saw him. Meta jkun il-waqt, tarawni jinsax. Bil-ħaq semmejt lil-Peter. Dak kemm għadda minn affarijiet. M'hemmx xi ċans il-forsi xirħaq darba jistirħaq u Bridget. Don't mention that a-home. Dak qed jipparti tal-li għamel in his past. Imma jaħasra. M'hemmx nisma'. Inti ma taf xejn. Għedlek xatit. Għarjem ħammu, għax qed tagħmilni angry. Qed tagħmilni angry. Pepita, għandaq ma xaqtix. Għandek il-sienek, ikwa mittulek. Għal-ftit, kont titlef dan kollu. Imma jħasra, da s-sigrit. Iweġġa li wisq snobbu tijaj. Pepita tivvintax. Ma tistax titlef dan ġit kollu. Imma jħasra. Xorta jibqa joġġa nistongu tijaj, u dak taħwit jek kistir li rasi. Naf namen. Pu, mawx maratura. Mex namen, ħajkollu mursar huwa, infittex sirena u nitbota moħħa. Għax il-qoxta binti kila messirek għax għandu l-stompu furrat.
Għax l-oxra kila missira għax għandu l-istop. Kont sena għax l-istop għarin daw. Okay, Papa. Bye. Love you. Love you. Doppja. Għax franka jibġi kontikata għuwi. Xmalla, forza jgħaj. Kont senajt jek xi frankat le. Ejja ħanerġaw nipruvawa. Xifiri nerġaw nipruvawa, t-kaxkira baldi maraj terġajlom. Ma għatam album il-nazjonalisti wara t-kaxkira bħal-din bil-sena. Għandek raġun għaxtaj, meta tiftakar illi inti parti bit-telfa tal-pajnel. Imma skużi qalbi, vera li jina parti minn dik it-telfa, imma ftakar li qabel inti sirt kif inti issa, int kont magħna u kont tqassu l-Facebook bir-ritratti li kont tittella floater. Ara hi, ejja ħanerġa' nipprovaw. Ara hi, Ejja! Ġġar issa! Għax għandi kanzunetta ħjar ta' Flok terti dansi? Iva. Sera. Il-lejla kien mhux ta' min jitilfu. Il-lejla tkun mhux ser jitħadd. U lejt li x'nagħmel int kapaċi tagħmel. U fuq is-soldan li ġibt jingħad.
tajt intoħodni li ġew. Klaustrofobja. Xorta. Imma jien nipprovu nagħalmek ja ħasra. Isa, ejda warajja. Ġifiri, t-għeddajt li jina ignoranza, għeddajt li ma nafx najdu, tafx ma namel. Għamur fl-udjenza u nara min jaffjajdu til-kelma ta' għamċizja. Ajma. Għamżajda bistegri, kelma. Jħa, bis jafxata. ħadd ma jaffjeda klaustrofobja. Issa mhux aħjar titlaħ li kun nistgħu nkomplu il-pantomima. Iġi tesel dik il-biċċa tal-ħobbi. Taħħa! Xu tkun aqta l-kursità, kuħħa tikxef kollox. Mela ma nifxifx kollox biex nuħu xirieħ ma tarajma. Tħallna l-ġewwa nkomplu aħna senjuri. Jidħol iċ-ċassata! Jidħol ċassa! Ejli naqraw jekk tinsabx kuntenta kif qegħdi nilbew minn kulħadd biex ninħabbu ma jarana ħadd id-disprat biex nuri kollox u nit ma' kulħadd dan wis dan is-sigrit qed itaqqanni bidli Hija intintix mal-papa skur ma jaċċettanix ma nistgħu ngħidu l-ħadd inkella niġu ħafna xi tawra ma nafx kif ser nibqgħu ngħixu tal-ħabi kollu ma nafx kif dan is-sigriet qed itaqqanni bit-twil. Imma hija n-nar il-waħda projbita li se twassalna kif rridu naħarbu li ma jaxxita jien u inbis flimkien. Tiġi jitwal minn din il-pento. U mela l-għana tħobni ta' sew, għax biex tiġi jitwal minn din il-pento ċivol. U għinja li ma dik kollok ċajtu.
taf kemm jiena ngħidu waħda diskorsi, imma qatt ma kellna l-kanz. Jiena naħseb li l-aħjar ħaġa li nagħmlu li naqbdu ngħidu l-papa. Ma jistax ikun, tant qatt mhu se jaċċetta din il-ħabba ta' bejnietna. U hija ħasra bħalissa, qed naraw ftit burdata tajba kemm ilu ma' Marjanna. Għalhekk issa ċans kif il-papa reġgħet il-lava. U le, jekk ngħidulu, żgur se nfottulu din il-burdata tajba li nsab fiha. Mela naħseb l-aħjar ħaġa li nagħmlu li naslu lura d-dar minn din diskuta holiday, nippakjaw kollox u naħarbu. Tajjeb wis, issa hija l-ewwel kbira. Allura, inti tħobbni bis-serjetà? Ħafna. U lesni tagħmel kollox għalija? Kollox. Lesni niġġieled ma laqwa gwerriera. Lesni nispiċċa waħdi. Basta tiegħek. Naħlif nifsi. Inħobbok. Kemm inħobbok? Għandiri. Lista punna x'rix li hawn! Xejn, papa, xejn. Warrab tindaqant. Ma tantulix li xejn. Batkom għajnija stess kontu għettidanu! Ara veru, il-boċċi tiegħek u l-boċċi tal-dismistri l-istess. Veru di? Xi sejnu qegħdin hemm. Veru di, ġifieri inti dik bla boċi. U iva pata, sewwa rajt, konna manqin hawnhekk, konna qed ninħabbu. Ma kieku ġejti diktar tard qabli kont issib. Sowi! Għax diskorsu għam in-nies. X'affarijiet daw. Ma jniskomx tisku. Le, dan huwa skandlu. Lejn il-familja tiegħi. Dan huwa gallejna. Din hija xennika kbira. Le, ma saba ngħid iżjed imma din hija azzjoni hija xettaħi. U hija imma pa, mhux ukoll iċċekkċek hija bħalissa ma nisma' ġbin tintaħax bejnietna. Sofi! Ara kif kellimni lili fim? Takar, jien missierek u lil Marjanna d-dar mifdi il-bixxa, m'għandniex tażam. Pa, Marjanna għaltilna biex meta nkunu xi ftit inkwetati, jew frustrati, jew dispjaċuti, inkanta waħda. Tiġi kanta waħda għajs. Għandek xi kanta, għandek xi ġeħżibita, hija Marisa, nifkak! U din bixxa ma spiċċaċċa. Kemm intof. U speċjalment inti. Kif minarija li għandi fidej minn nafta l-business meta nirtira jien. Iwa x'ġara l-ħawa. Xbajkom nisma' storbju minn hemm ġew x'ġara. Warra bil-ħaggel minnu. X'idi tu ġara? Emmin il-battin ta' mitneju. Għawaj. Tadu! Enti bebu. Għawaj jinabu. Pabu, uffa, aħna maħniex aħwa, l-għamna ma kienx l-istess u lanqas missirna. Imma jinfajna jedna rakom mal-għawa. Ma dakx tarajt mhux il-verità. Eżatt. Ma tix durri għara fil-tu, Wakka ma l-ħawa kalma. Ismana, ikkalma, lix palessa m'intix pożizzjoni li tirraġuna u jafta me xi ħaġa bidejk li wara jaf jiddispjaċik. Isma' minni, ħabib tiegħek. Mur fil-kamra, mur u kalma hemmhekk għal-kwin. Ħol il-sofi miegħek, ħodha f'kamrita wkoll. Issa lil dik, ħalli hawnhekk. Ħalli ħankellmu jiena u nipprova ndaħħallu daqsxejn merħ f'moħħ. Isma', biex ma tindaħalx bejnietna għajn xkull waħda uff. Sofi, dawwar dembek, barra. Uffa, antipatku. Barra! Uk, grazie. ċeni, xej ma najlek. Dik fidejk. Id-dik fidejk. Uk, fammu sew. Għarint, obbi, jew għanok, ma jiġix parti minn ġismek. Grazie. Hok! Inti tindaħalx fl-affarijiet ta' bejnietna. Ismani ħabibti dik. Ikkalma. Jiena jgħat hawnhekk biex nipprova ngħinek jaħseb. Ija? U kif ħad tipprova tgħin bħalek għajt? Dal-waqt kun taf. Scooby! Scraffy! Abdu! Huda ġoħallek! Dak il-maktutti, Iva, ta' għandit!
u naqra maħta kull ma fih. Bizzejjed! U maċ kummiti aktar. Issabdu. U nisluħ lura flan. Fejn it-tfal? Imma Hawk, dan mhux tifel. Tant aħjar. Aħjar mhux tifel. Għax ta' dan inġibu somma ġmiela ħafna ħjar minn ta' tfal. Efmu beħa Hawk, dal-pirati ġejn u ġejn, aħna ħagħan t-tira. Meta ġejn, aħna għaw il-fuq. U inti tara li ħadċala il-dak, Dal-waqt, skrafi. Dal-waqt nsiru sinjuri. Jiġu l-pirati u neħilsu minn dak il-qabda tfal inkallati l-għamnenġu. U minn flokom lar jimtela t-tilija deb, diamanti u liri. Emessa, qabdu u bil-ħaq. Intom gawdu miħaj u koll. Ta' kem tejnuni, jew tippruvaw insomma. Tajjeb, daq tifru finjuri? Scooby! Dooby! Ejja, ċalu, eħelsu minnu. Imma da ma rix jimxi Hawk. Jimxi ħamma ħafus. Għax ma tkellmux naqriktar bil-ħluwa, iż-żelu bieħ. Forsi jisma minnkom. Okej, ux, għax ma t-tibix mill-ewel. Kont semajtek x'tagħmel? Jekk ma jridx jimxi, għaddu bil-naxxa ta' sidru u ħodu bil-forza. Ejja mexxu. Ejja, jimsir, ngħidlek. Għax ma teħdu 27 sena. Flar, tudu flar. Ejja, ma jaħlib nidha. Għara jimtni nirrit n-erda u kol. Kemm intim qarba Betty. Oh, mimma. Ekolli rajt il-lejla l-lejla. Ara. Arrajt lollipops, hej. Aw, mazza. Emsomma, qed tieħdu gost jew. Qed tieħdu gost? Dak l-importanti. Mela jekk tiftakru sew, Marianna kienet qed tipprova tallimni nagħmel xi ħaġa lili, tiftakru x'kienet? Bordel daku, kolli ngħid li bil-mod qiegħed nitgħallem ta' imma tafx ħanagħmel. Ħanipprova u ħanara intom xi tgħidu jekk tallimx jew jekk ara ma jkunx hawn min jgħid li lex iksillu l-ġewża tagħhom. Mela li ħanagħmlu jien ħanipprova nagħmel burdel tajjeb. Essentom, ħadkomplu miħaj, irrit nara minnhom bil-wifqa minn jajja, il-mikrofon ħalli jellin-bixam, ħalli n-dorrijum x'kapaċi nagħmel il-daw. Essa għu bil-wifqa u komplu miħaj, tajjeb, watta bilna hej! Lajla lej! Marianna dibbe bordel! Komplu illi! Kebbis li n-netċa u xalli! Alla jbirikom tiftakru ħissu f-farel! Insomma, naħseb illi wasalna ximkien. Santer! Peter! Peter! Xinti tagħmel għajt tagħmel il-burdel? Possibbli għandek moħta minn il-burdel għajt meta għadna kemm rajna dawk ix-xeni kollha qudiem wiċċna. Inti taf illi ħokki għad iżomm il-palostanċi biex ibiħħom. Ej, x'ġifieri viva? Ej, inti tibqa' sejjerek tajt viva? Ej, jaqa.
Tiġi xtajt li inti kompliċi maħħok ta' fuq din il-bicċa xogħol ta' tfal, għax l-ewwel kuċċarina plasmonika ma tekommok inta laħilek bidaqqa ta' borninti. Le, jena ma kellix naqsam, minix kompliċi, emma naft kollox, jinkot naft kollox. ċiġifieri taf kollox. Ġibi ċansa nispjegalek. Ara, dik ftit ta' zminilu kont tintqajt ma' waħda mazza, waħda minn dawk kif ta' kif inħobbhom jien, tħobb. Għadha kien għalqalt li isma' Peter, il-lejla ridna avventura marriċ fil-kamra tas-soddatija, għalħejn il-lejla sib ximkien relax barra baby. Għalt li, oh you know, kollox fuq l-art, na avventura. Għajna kamilt insomma, għattara mara ħammur il-fittax post. Bdejt indurna għamal post, kun għarrex, forse sib ximkien, you know, dritt minn għaxxieq u koll. Insomma, konta dej minn fejlar u bdejt nisma l-istorbju. U kif it-tawal kien għamħuk kif il-vicinanzi. U għalli Peter, għara ma tiftax għal dak li rajt, għax maħħom tispiċċa. Anzi, għalli li jek tiftaħħalli kien ħajbieħni u koll. Jiġifieri inti kont taf kollox, żammejt ħallek magħluq u ħallejt kollox għaddej. Ifhimni ngħidlek il-verità, minn dakinhar bdejt nipprova niskopri l-affarijiet. Ħalli forsi xi darba jnexxieli ħarrabhom. Imma waħda ma sajt nagħmel xejn Marjamma. Issa u inti miegħi tajjeb u jekk tgħinli ikun nistgħu nħarbuhom flimkien. Mela l-ewwel ħaġa li rridu nagħmlu hi li nsibu lil-Scooby u lil-Scruffy għax il-muftiħ tal-ar għandhom ikun ruħi. Ej, beħe, jennak smajtom jgħidu wkoll, il-muftiħ tal-ar ikun għandhom, jiġifieri jekk neħduh immorru tajjeb u barra minn hekk mal-ar ma jkunx hemm securities biex ma jbiċċaj. Tajjeb. Mela Peter, issa li rridu nagħmlu hu li nfasslu pjan sabiex nisirqulhom il-muftiħ. Tajjeb. U Peter, jekk jirnexxielna l-pjan ta' moħħna, Tinkerbell żgur li tlaħqek prinċep ruħi. Ara, ejja ħalli mmorru ħalli nagħmlu l-pjan ara. Peter, min qed tistħajjilni għajt din il-libsa? Ejra l-osku fi spina. Le, ja ħasra, jiena qed tistħajjilni ma' fin gazeta b'din il-libsa. Simone sewa wasal il-moment li jinqed nistenna kollox ġej perfett. Intom ħodu dak li ġejtu għalim sabiex inwettqu l-ftehim. Għada l-jum għalina se jkun ħajjibkom tinbidel u ssiru ħalla u flimkien immexxu dan jasal dal-waqt. Intom ħudu dak li ġejtu għalih sabiex inwettqu l-ftehim. Ħada l-jum għalina se jkun Fl-aħħar wasal il-moment li jirritant nistenna ma nirdu dak li konna u kif li tsejju sintajru minn hemm u din ma jispiċċa nibki għax bejna huwa jiġib l-ammużat. Is-salwa Nieħdu dak kollu li hu tagħna, nieħdu dak kollu li timna li fejn se jidduru l-komportana fuq id-dinja nieħdu kollha ta' kontroll. li issa kulħadd se jibqa' xukjan bil-pjan li se nagħmlu ma jwaqqafna ħadd. Intom
Ħudu dak li ġejtu għalih sabiex il-wet u l-ftejn. Għada l-jum għalina se jkun bil. Is-salwa Nieħdu dak kollu li hu tagħna, nieħdu dak kollu li tifna lih. Missejr il-nuru fil-komod tagħna u d-dinja nieħdu kollha taħt kontroll. Nieħdu dak kollu li hu tagħna, nieħdu dak kollu li tifna lih. Missejr il-nuru fil-komod tagħna u d-dinja nieħdu kollha taħt kontroll. Issa semawni sewa. Il-biċċa naħdmu għada. Waqt li tkun għaddejja ċelebrazzjoni tal-inkoronazzjoni tiegħi. Preparaw ruħkom. Ħalli taħtfu l-Tinkerbell taħt idejkom. U kif ħanaħtfu b'dawk il-poteri li din Tinker tippossedi? Xi ħaġa li intom għadkom ma tafux. Li Tinkerbell snin ilu bdiet titlef il-pixie dust tagħha. U miegħu titlef ukoll il-poteri tagħha. Allura dan ifisser li l-poteri tagħkom m'għadhomx wisq inqas minn dak tagħha u tlaħqu magħha żgur. Aħna jekk nieħdu demma huwa biżżejjed! U l-Zeus m'għandux ma narawh mejjed! U Zeus ma jiskopri xejn. Għaliex għandkom tkunu tafu li fix-xini tiegħi jien għandi daqsxejn ta' apparat xkejken li kien ħadew fuqu xjenzat minn tiegħi. U b'dan l-apparat jien nista' nikkontrolla dak li Zeus jara, dak li Zeus ma rridux jara. Allura mid-diskursati u l-pjani tagħna Zeus ma jaf xejn. Idea ġenjali! Nimmaġina li x-xenzjat li vinta dal-apparat inti ħallastu sewwa u x'tassew. U żgur kieku taf. Li xtajtu? Tmajtu l-kukkutin. Ħalli ma jkxifniex dak li għamil. Immissa ħallina mix-xjenza. Għara ma tersaqx terġa' timsaħ miegħek. Jiena se nħallikom ħammur nistrieħ naqra. Għaliex għadha għandi ġurnata twila quddiem. Intom morru staħbew. Ħallu l-ħadd jara. Skrafi! Skrafi! Skolħub tal-waqt teħessu minnhom dawk it-tfal, imbagħad nerġgħu relaxed, baby. Isma, jena nispera li jissa ma jitħajjax Egyptian of Tuzzam Aħra minna minn dawk. L-importanti taf xinu illi mis-somma illi sariħu inkunu nistaw ingawdu aħna wkoll ejja ħangawdu! Isma, jena aktar mill-flus tajjeb ta' jinteressani dieb u ġojjelli. Nsensilu senjuri ħaffa. U min jaf se nekun imisna lilna la jilħaq prinċep ta' Disney. Jena jkolli nejta, jiblu ħadna fil-kastell miegħu dak taraħi. Ma kħasru? Li kieku kien jħasru? Joħodna miegħu fil-kastell? U ma jkun jonqosna xejn, mhux veru? Hello boys! Hawnhekk maħniex uħedna, ara xqala l-baħar skrafu. Żewġ mazzet sprovdewna, Hello girls, ġejtu tamluħ, Ġina li xoħbu dan iż-żewġ fixken kbir tal-kwit. Imma miderra ma se nkunu għal-kwit. Għassibna lilkom. Betty, kemm aħna xortina tajba li ntajna ma dan iż-żewġ tilġin. Inti minn dejjem tajt li kemm jogħġbok Scooby. Ma kemm għandek iż-żinek twil. Inti tajt. Inti
tajli kemm jogħġbok skrafi, jew. Għalhekk keda ngħidlek li xortina tajba, inti murma tiegħek ħida kbar. Skrafi, min jaf li kieku tajnuna biex nixorbu dawn l-imbite, ħanajdlek ara, il-fliskun ta' barra imma ta' ġewwa la krima vitis. Ismani, jiena kieku miegħek. Anke se tiflix kan nisma'. Aj, ma kemm int ħelu. Ejja ħan nixorbu xarba, ejja ħan rinu rost, dan l-imbitzel mafrurkom, aħna m'għandniex wiċċa tost. Induru dawra durella minna brawna tul il-lejl, xewqa tagħna nkunu magħkom żewġ irġiel kulla kejl. Issa ejjew ħalli nislu nixorbu ftit imbit, kemm nixtieq tiġu taħt idi għaliex jiena dak li rrid. Mela ejja ħan nixorbu nieħdu bass flimkien. Jiena two in one jett naraw. Skrapi. Tajjeba ħani tiħħamlu.
انت خل Marianna ej. Rubbi ħallihom f'idejja nirranġajin. Scooby! Dooby! Doo! Peter Pan! Oh! Għaw xamiltu, għam sakarmejta ġibtu għam. Imma mux dakin l-iskop, il-muftiħ kollox sew. Għandi għam, issara, immu għajt it-tfal, ħalli ma jgħidulom xħanamlu għana, tajjeb? Tajjeb, Peter, mela rada, babe. Arada! Betty boo! Abbietto, Peter. Dik. Fejnu dik? Xi għatrajt dik? Le, pa, ma rajniex minn xina minn dik ix-xena żgħir. U, inti rajtu dik? Le ħabib, mill-biraħla u le. Dak il-ħin kif wekket kellimtu u jien rajt li femni ħanajdek. Lila għalli li ġej jitolbok skuża. Ma minn dak il-ħin ma rajtux isir. Għalax ma nistax nifhem. La nasim ma rajtu dik. Sorry, ma nihux ghost brute people li waqfuni? Skużani Reġina. Captain Hook, nitolbok titlaw bdejja u inżel on your knees, please. ħanċarret lek il-misi. Shut it! How rude!
Peter Pan reġa inqabad fil-fatt. Reġa inqabad f'konkubinaġġ ieħor. U din it-darba jintefa' l-ħabs immedjatament. Ora, ħadek! Ma tistax kelmu hekk illu. Ħafra, ma tistija. Għati jiftit ċans għalli nispjegaruni, imbagħad tifhimni aħjar. Aziza Tinker, jiena naf kollox. Hook kien li kien qiegħed iżommhom maqfulin lil dawn it-tfal ġewar taħt dan il-palazzini. Jiena kont skoprejt kollox, meta darba kont qiegħda nagħmel passiġġata qasira u smajthom jikkonfoffaw. Scoopy u Scruffy kienu kompliċi miegħu li kienu jaħasra qegħdin jaqflu l-tfal. U jiena kont taħt qalbi ma' Peter Pan fuq il-missjoni tiegħi u wejt min se nippruvaw neħilsu lil dawn it-tfal flimkien. Aħna dawk! Aħna taskolli aħna dawk! Jien Scooby u dan Scruffy! Dak li ma kienx tgħidha. Skużani, ma nerġax. Ma kien jinsmax! Fil-verità, Hook kien jgħid iżomm il dawn it-tfal nostalġi biex imbagħad iruħhom il-pirati. Kemm ħajaqna ħafna flus u ġajjelli tagħhom. Huwa minnu Hook li qed jgħidu is it the truth? Dan skulli li, jien mhux naġeltek, dan kollu frejma! Fejn hemm il-provi, eh? ġibu l-provi ta' dan kollu! Hawnhien prova. Miraħ kelli xi ngħid ma' mistieni. Għalli biex noqgħod ma' Hook biex jiftaħ li moħħi bil-kun slan. U kien hemm skup l-istraħ il-korni hawn. Aħna dawk! Aħna dawk! Aħna dawk! Iva, aħna dawk! Daru mira turu ta' faw l-istraħ lejn it-tfal. Ja ħasra. U skont Hook, ta' dik kienu se jġibu prezz ferma ġibar milli ta' dawn it-tfal ja ħasra. Hook tradejt! Xi għaxa balli għal-postennejka minnek! Ja ħasra ħabib tiegħek. Temmi nux! Ma tarax li ma nasarx sem! Din kollha kitba! Din kollha ira! Nitolbok titkellem. Kompli bl-inkulinazzjoni, jekk jogħġbok. Ma nistax Hook qabel niċċaraw dis-sin? Ma jien ja ħasra m'għandix naqsam xejn ma dal-kollu. M'għandekx naqsam xejn? Mela tridx naraw it-tfal x'jgħidu, Min qafilkom hemm isfel tfal, Hook għafilna! Hook għafilna! Hook għafilna! Tfal, huwa minnu li Hook qafilkom. Iva! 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 Jini li maqfula ġew ma nafx kemm. Ma kont waħda minn tal-ewwel. Post mimli wirdin u ġrieden. Ma nafx kif għajna ħajjin hemm isfel, ikken melanas. Ilma dejjem l-istess qatt ma nħasslu, Hook kien iżomma vera ħażin. Jien ukoll kont li ftit ta' żmien hemm ġew. Anki wasal biex qedtitna pistola għax ħabbieħna iktar ikel. Ma ħaqqu hekk qed ibtaħniena. Aħlu! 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 Ara l-arja temm isfel! Affettwatilkom moħħkom! Ma tafux intom tgħidu! Qed tikbu, qed tiffintaw! Iskot Hook. Tinker, jien ukoll nista' nkun prova oħra kontra Hook. Jien kont naf kollox. Imma bil-wedit li għamil li Hook dejjem żammejt ħalqi magħluq. Immissa la wasalna sal, mustaw jħel Peter Pan. Min din is-sitwazzjoni jidher illi Peter Pan huwa innoċenti u Tinkerbell li kieku kont minnek kont naħsibha darba darbtejn u anki tlieta lil min nagħti l-inkurunazzjoni. Peter Pan jaf eżatt xi tlabt minn għandu jekk irid li jkollu ċans. Għana l-oħra, mux bordell tlaq minn għandi, x'min għalik li min kapaċi nagħmlu? Kemm minn għalik ħażin Tinkerbell. Anzi biex kollek kemmu veru, ħad ippruvalek li se tlaqna mill-burdell. Essentom komplu nqalija jekk ġew taħannu l-ewwel din imdejqa x'kapaċi nagħmel. Mela, wadda bil-nana aħej!
Naħseb dik ma kellekx tgħidha. Naħseb ta' Għadda wa naqra ħankomplu. Ix joħres bl-ikraħ id-direttur. U le dak minnu ikra. ċajtek, biex ikraħja marra. Kulħadd jgħidili, imma lija dan l-isbaħ wieħed is-solitija kulina. Kulħadd in-karakter. 3, 2, 1, action! Iqu, marriċ iktar burdel. Melejja, hiex qed nistennew. Aħna qed nistennew l-inkoronazzjoni ta' Peter u l-kundanna ta' Hook. Il-kundanna ta' Hook noħroġa iktar tard. Pero Peter, qed nara li f'din is-situation inti kont il-hero. Inti dak li tlaqtu għamiltu. Imma jiena ma nistax nagħmlek Prince għax inti taf x'għamilt in your past u dak li għamilt ma jista' jinħafer qatt. Never! Iva mela x'se tagħmel daru qalbi. Dak li sar. Billi ngħidlek mhu se jirranġa nothing. Imma tini minuta. Għax ma jistax ikun li nibqa' tal-ġeġ l-Istanbul, ilu taqsek id-dan il-ħin kollu. Peter, skużani għal dak li sejjer ngħid. U nifhemmek inti ma taħfellix, imma meta faqqat il-battalja bejn Peter Pan u l-Lost Boys u Hook u l-pirati tiegħu kien il-bidu ta' kollox. Kulħadd kien jaf li Peter kien il-favorit li jista' jerbaħ il-battalja u jsir hu il-mexxej ta' Neverland. Dawn bis-serjetà, mbagħad jgħidu li Malta jagħmlu waġib u tmexxija tal-pajjiż. Dawn aqwa għax gwerra qed jagħmlu. Se tkompli tivvinta Pepita, Se tkompli tgħid? Jien se nkompli nivvinta. Jien se nkompli nikdeb, jien dak li ħanajt għandi xhieda li jistgħu jixtuha hawnhekk. Ejja, ġib il-provi! Ġibhom il-provi! Għawinkom! Għaw jiena u Scooby provi kontik. Scooby? Dubi? Du! Inta! Iva, aħna lesti illi nitkellmu. Basta id-wedna il-mafrajali, ma? U din xtaħba, skraf? Il-mafrajali intilkom jekk tweduni illi tgħidu l-verità kollha. Promise. Dak iż-żmien biex tmexxi rid. Sorry. Ħatajtejt? Jew ħanajdu aħna ħej! Kom, Ek mela. Ħanibda jena. Mela, dak iż-żmien tajjeb Hook, hawnhekk da, tajjeb. Ried jieħu l-kontroll tal-istati ta' Neverland, tajjeb. Issa, mbagħad kien ħajwaħħal kollox Peter Pan. Kelli labsu skużani. Mela, Peter kien sejjer jorganizza ikla lill-Lost Boys qabel il-battalji. U kien wedhom illi kien sejjer isajrilhom hu meta inti Hook baqta nispejjaw fuqu u fuq sħabu l-oħrajn kollha. Stenna, qablibna bidla. Skużani, Soħan qabel bil-ħaq kien ma nifittix il-pipita. Tajjeb li dak għal. Naħseb jiġi mill-fieder, da? Tajjeb, u kien għallu li jek kien tradixxi l-Peter. Tajjeb, kien fejtih l-ikbar stat ta' Neverland. U l-oħrajn l-Lost Boys kienu komplement ħajqsmu bejn. Eżatt, u taħmar li ju Pipita waqaf in-nassa tagħhom u marjejt l-sħabu l-oħrajn. Mhux veru? Kien Jimmy Jones li żew wieħed postna li ma ċċettax. U qal li tkejjin kien sejjer jikxef kollox. Ma tagħti kien ikkompli, ma nistax nitkellem. Meta Hook sar jaf kollu tajjeb, ma tantx ħab jetiru, ma tantx ħab jetiru. Issa tal-ikla, kompli tal-ikla. Eżatt, qabel il-battalja kif għedna, Peter kien sejjer organizza ikla lill-Lost Boys u kien qallhom li kien sejjer isajrilhom hu. Intant Hook ta' pillola lil-Pipita biex waqt l-ikla jitfaħħa fit-tazza ta' Jimmy. Dik il-pillola tajjeb, Jimmy kellu 3 ijiem, tajjeb, għax wara l-ikla kien se jkun kollu ma' Peter li kien qalla. Li ma kontx nafu illi dik il-pinnola kienet velenu mortali li qatlet il-Jimmy minnu fih.
U peress li Peter kellu jisajjaru, propju ġibixli u li tefa xi velenu waqt li klata ġibi. Immeżu, jek daw kienu pi, kif jista' jkun tefaw il-velenu? Din is-sena ma missiex, Għandek raġun, eżatt. Imma aħna tajjeb, ġurnata qabel, konna morna n-natikel. Tiftakar tikel konna ġena kelmu. U konna etnila li ġurnata qabel, Peter u Jimmy teċkem iġirtu, teċkem iġirtu u Peter għallu. Ibbatti jelefku. Tiftakar tikel. Konna ktibna. Nammettu li konna ktibna ver. Konna ktibna. Imma issa tajdu l-verità! Scooby! Dubi! U għakħu xalk man taħarren ma maġira. U meħabba l-fat il ma kien jaf xejn. Peter Pan spiċċa seftura l-omru ma' Hook. Ara int vera kittif. U ċabbinja mara l-tler. Pipita, il-veri, inti konda b'dan kollu għatma ċeja l-ura. Iva Peter, u skużawni jek zbaljajt, immissa għamil ħaq minnu, naħseb li wasal il-min. Pipita, ġifiri inti, you knew dan kollu u għatmet nothing. Għatlek li zbaljajt. U forse ħaqna għamil li ġi kastigat, immissa t-għat t-poppa u t-poppa zemmek, u xaħja t-taqbat u t-biddella xej il-passat għamnek għallin l-għal Peter, Kellna. qed nintuna illi kont żbaljata biktar fil-konfronti għajlek. Int qatt ma kellek tieħdu dan il-kastig. Wara kollox, dak illi tlabt minn għandek, int għamiltu għall-iskan tagħmel. Kullum, your dream comes true. Itlaw mdejja u inżel on your knees. Well done, Tinkerbell. Fl-aħħar, il-mexxilek issewwi l-iżballi għamilt minn Għaldaqstant, il-Pixie Dust jirritorna għandek immedjatament. Proset, Għedna s-sirek bella!
Bila kolla. U darba id-diraġġa xejn. Ħassartu li wiċċi. Għamilnilek pjaċir. Fuk maħaqqu ebda tibtaħnina. Ximot kien qed jirnexxielu jaħdilni l-ħażen kollu li kien qed jagħmel. Naf li kollha għandkom ix-xewqa tiltaqgħu ma' Zeus. Għalhekk illum din ix-xewqa ħanaqtaħilkom ħanagħmililkom realtà. Għax iddeċidejt li ninżel fostkom minn hawn fuq. Għax għandi xi ngħidilkom. All hail mighty Zeus!
ieħor tal-LGBTIQ, ċetta talla!
aħna m'għandniex wiċċna tost. Induru dawra ġurella minna mraw matul il-lejl. Ferma tagħna nkunu magħhom fuq il-ġilba ġlilla kejn. Issa ejjew ħalli nisflu nixorbu ftit imbit. Dan nixtieq titlu taħt id-id għal xira taħt id-id. Ella ejja ħalli nixorbu nitlu bass ftit. Qalbi qiegħda tfur minħabba nsur qatt ma ħassek jekk. Lew sarbit nibdaw bifamli, żurni mhux ħalej daqshekk. Nitru tul il-lejl, u nagħmlu ħafna ħdien. Għamil terza kemm nistabla u niżillek il-ħalzien. Nisma' snin ma nasert qattaw bħalna sur li ma ssibux. Komplu jxorbu lejn jildu u lil-għala twerru. Thank you.